Nirridafaw ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba għal-episodju ieħor tal-podcast illum fl-istudio miegħi għandi lill-professur Kenneth Wayne li huwa filosofu ta' 79 sena u huwa wkoll lettur fl-Università ta' Malta fejn il-filosofija tal-edukazzjoni. Il-professor Wayne kien ukoll għallim kien l-ewwel kummissarju tal-Aqdiet Volontarji f'Malta u huwa kittieb ippubblikat. Ma' Kenneth se naqbduha fuq ħafna affarijiet fosthom l-istorja tal-filosofija, il-filosofija u Malta x'inhi r-relazzjoni hemmhekk u l-użu prattiku tal-filosofija. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja l-Patreons tagħna patreon.com/John Mallie tridu tissieħbu u tkunu parti minn din il-komunità li hija s-sinsla il-qalb ir-ruħ u naħseb anke biċċa mill-kliewi ta' dan il-podcast. Nixtieq nirringrazzja wkoll l-sponsors li huma Derek Meats, Stretta Beer, grazzi l-Maple, il-Garmin li by the way Mark vera ilu ma jikteb fuq ta' Trigar Migos. Rajtu timur lura jena. Ma nafx. Nasa qed jaħdem wisq u dawk il-kaloriji konna nitkellmu dwarhom. Kutriko, grazzi wkoll il-PM Hobby, eCabs u grazzi wkoll il-Credit Info. By the way, PM Hobby, jekk tmorru fuq is-sit tagħhom li huwa pmhobby.com.mt. U intom ħerġin mix-xahar tagħkom tikbu John Mallija. Teħdu skont ta' 5%. Ara tlaqna. X'għandna profs? Drop the professor. We drop the professor? Yes, sure. All right. Let's make it informal. Hello, Kenneth. Yep, fine. Kenneth is fantastic. Wayne is an interesting surname. Where does that originate from? My great-grandfather was English. He came from London, Hackney, the poorest part of London. Hackney dik southeast u tiġi at the age of 17 and a half, he joined the British Army because he didn't have work. Where by trade, he is a labourer. Okay. But he didn't have work at the age of 17 and a half. He joined the British Army and went to the Crimea. Isma jina bil-Malti. Nitħattu bil-Malti. Għax naħseb ġibdek il-legat Britanniku. Le, biex problema. Le, Vordiri meta kellu 17 sena u nofs daħal fl-armata, Vordiri għax ma kellu xogħol. U dak iż-żmien kien iż-żmien meta l-Ingliżi kienu sejtlu fil-gwerra tal-Krimea kontra. X'kienet jiġri l-Krimea dak iż-żmien? Il-Krimea kienet jiġri bażikament l-istess affarijiet li qed jiġri llum. I mean, dak iż-żmien il-politika Ewropea kienet ta' containment ta' Russja, partikolarment li Russja tidħol fil-Black Sea. U dak iż-żmien il-Krimea kienet parti mill-Imperu Tork. U l-ħaġa interessanti kienet li l-Ingliżi u l-Franċiżi dak iż-żmien allejaw irwieħhom mat-Torok li ġa kellhom problemi kbar magħhom. Imma kontra r-Russi, għaliex il-problema kienet jekk ir-Russi jitlu fil-Black Sea, mbagħad joħorġu fil-Mediterran. U dak iż-żmien strateġikament di kienet ħaġa li rridu jwaqfu. Dot ngħidu qabel l-ewwel gwerra dinjija. 1856-57 dak iż-żmien kienet il-Crimean War. Fil-fatt għandi l-medalji tiegħu. Mar jiġġieled hemm innexxielu jgħix ma nafx kif għax jekk inti tara l-gwerra tal-Krimea kienet diżastru, anki għall-Ingliżi vordiri kellhom problemi ta' komunikazzjoni ta' trasport, kien hemm ħafna mart, kien hemm ħafna noqqas ta' ikel, kien hemm ħafna overcrowding, kellhom problemi bil-portijiet, kellhom problemi ta' kull kwalità. I mean, nafxek għaxrajt il-famus film fuq il-Charge of the Right Brigade, meta. Le, ma niftakar il-poezija. Kienu baqaw diħlin u spiċċaw ġom massakrati, kien hemm leadership ħażina, bordiri. Anyway, he survived, ġi Malta en route jider l-Ingilterra, unta ma l-buznanna tiegħi li kienet Kate Abela li kella storja oħra interessanti għax kienet Maltija minn Korfu. Korfu hemm komunità kbira ta' Maltin. Kienu ntbatu hemmhekk għaliex l-Ingliżi jridu jibnu sptar Korfu. Sptar minn għalija kien.
U batu vordiri nis li kienu skilled Maltin biex jaħdmu fuq dal-isptar. Fil-fatt jek tmur Korfu tara ħafna ismijiet kull jom jiet Maltin. Di tħaddet fuq Kassola. Li kienem li umbat meta nazisti marru, nsejt jek kienieċ Korfu, naf li kienet waħda minn dawk il-gżejjer. Li meta marru għemmek sabu dil-komunità ta' Maltin u il-konklużjoni tagħhom kienet, biex l-ewwel konklużjoni tagħhom kienet li peress li huma Maltin u jaqgħu taħt ir-Renju Unit mela dawn huma ladu, imma b'xi mod jew ieħor għax il-Maltin jinqalgħu biex jippatteġġjaw biex ipperswadu lin-nazisti li jisma' mhux daqshekk ta' aħna dik il-parti tal-istorja ma nafix. Imma vordiri li nafu li żewġu għad għexu mid-żgħir fil-fatt. Surnames which are very common in Corfu are Psailas, Spiteris, Al-Tsopardis, Swiref, which is Swireb, Alamanos, which is Alamango, u Sakkos. And Mikallef. Kienet abela. U d-senjora kienet abela. U Kate ġit lura Malta, minn Korfu. Kienet lura Malta, minn Korfu, kienu ġo. U intaqt mi għawaw, żewġu, marru għal-ħannimun mill-lider Jersey u ġew lura u kien vordiri sa dak iż-żmien kien laħaq Color Sergeant vordiri. Color Sergeant x'ikun? Isu l-iktar wieħed li fost is-surġenti. Sewwa. U Malta hawnhekk u mbagħad biddel ir-reġiment għax hu kien fil-Rifle Brigade l-ewwel vordiri kienu distintivi għax kienu jilbsu uniformi ħadra. U kien mar fil-Medical Corps. In-nannu tiegħi jgħid li meta kien il-Krimea kellu xi problemi ta' saħħa wara, vordiri. Miet Malta kellu xi 40 sena u wieħed mill-ewwel aħna għandna wieħed mill-ewwel x'taqbad ta' graves illi hemm fl-Addolorata. Kien għadu jiftaħ l-Addolorata dak iż-żmien u l-bużnanna tiegħi xtrat qabar apposta għalih u defnitu hemm. Jien għandi l-medalji tiegħi, għandi ritratt tiegħu wkoll mal-bużnanna li mill-lider ħadu meta kienu Jersey. Insomma, storja interessanti. U interessanti wkoll kif hemm daw il-hotspots li jibqgħu hotspots probabbli għal dejjem bħal-Krimea minħabba li jikkontrollaw tant portijiet tant il-mijiet. Meta xifti daqsxejn il-bilanċ strateġiku mill-Mediterran, mill-Eastern Mediterranean, il-Krimea ma baqgħetx daqshekk importanti, ma dejjem kien hemm dik il-biċċa xogħol, il-Russja kienet illi kollha flotta fil-Mediterran qawwija. Vordiri minħabba dik il-parti tad-dinja kollha. U llum il-ġurnata hija kwistjoni ta' kummerċ u hija kwistjoni ta' gas, pipelines, trasport ta' qamuħ u dawn l-affarijiet. Mela, lilin minn dik il-digressjoni storika u ġenealoġika tal-familja Wayne. Naqbdu speċna mistoqsija kemm jista' jkun wiesa biex tinkwadra l-bqija. Il-filosofija għalik x'inhi? Għana li kiena filosofija mhix ħaġa li nistudja biss. Imma hija tikkostitwixxi t-twemmin tiegħi il-mod kif inħares lejn il-ħajja u lejn id-dinja. Dik hija il-filosofija personali tiegħi, imbagħad ovvjament, jiena l-filosofija nistudja b'mod akademiku, ktibt papers u kodba u affarijiet dwar filosofija. L-oqsma tal-filosofija li interessawni kienu filosofija tal-edukazzjoni, għax imdejt teacher f'ħajti vordiri. But l-etika u l-filosofija politika. Ma waħda mill-mistoqsijiet kbar, bid-dibattiti kbar fil-filosofija li tiddistingwija minn anke mid-disciplini xjentifiki u affarijiet bħal dawk hija il-mistoqsija eżatt x'inhi l-filosofija. Dik hija xi ħaġa li ilha dibattuta minn l-ewwel filosofu li nirrikonoxxu li huwa ċertu tali li kien jismu Thales, Thales, illi minn għalija kien minn Miletus, Bordiri li kienet parti minn wix taqbatajt mill-Eġew, fil-Eġew. U l-ewwel mistoqsija filosofika jekk isfittex l-istorja. Il-kitbit tiegħu hija x'inhi l-filosofija. Li hemm frammenti li kiteb Aristotele. Imma l-mistoqsija filosofika kienet minejn ġej kollox. Dik kienet l-ewwel. Minejn ġej kollox. Iva.
Għaliex qabel kien hemm l-spjegazzjonijiet kollha kienu spjegazzjoni ta' mitoloġija, reliġjon, l-allat jiġġieldu ma' xulxin fil-miti omeriċi u fil-kultura tal-Vant. U da rrid risposta oħra. Rrid vordiri iġib risposta billi sempliċement ħares lejn id-dinja u jipprova jagħmel, bil-riflessjoni iġib dan it-tip ta' li jagħmlu filosofu jew jagħmlu iktar empiricist. L-ewwel il-filosofija, l-ewwel filosofi kienu magħrufin bħala natural philosophers. Vordiri li l-orjentament tagħhom kienet iktar lejn id-dinja fiżika, vordiri lejn il-fenomeni dak li aħna nassoċjawhom max-xjenza, għax jekk tares lejn l-istorja vordiri tar-ħsieb fil-punent. Kien hemm dak il-filosofija bdiet fil-erja Griega, l-ewwel mistoqsija kienu u kien hemm ħafna spjegazzjonijiet, pereżempju da Thales qal li kollox ġej mill-ilma. Allura kien interessat fil-proċessi ta' kif din l-ilma hija l-bażi ta' kollox u għandna vordiri din it-tip ta' differenza li hemm fid-dinja. U għal ċertu żmien hekk kienet, u mbagħad tfaċċa figura ċentrali ħafna fil-filosofija li huwa Sokrate. U Sokrate minn flok maħa interess fi xjenzi naturali, vordiri minn fejn kien ġej kollox vordiri fid-dinja fenomenali, u ħanajdlek kienu vera inġeni, waħda mill-affarijiet li kienet skola atomista, kienu daw il-Griegi. Waslu fil-konklużjoni li d-dinja hija atomika, hija magħmula minn atoms, dal-tip anyway. Kemm kienu qrib il-verità ta' tiswir atomiku tad-dinja? Fis-sens kellhom idea ta' neutrons, protons, plus u minus. Imma huma kellhom idea, il-materja hija kollha atomika. L-atoms jiċċaqalqu. Jiċċaqalqu, vordiri. Kienu waslu għal-vibrazzjoni. Jħukkjaw ma' xulxin, vordiri biex jħolqu forom. U jibbounzjaw minn fuq xulxin, vordiri they were quite accurate, l-idea tagħhom. Ma mbagħad Sokrate kien importanti, għax Sokrate dawwar il-ħsieb ta' żmienu, in essence, mill-dinja tan-natura għal-polis, għal-belt, għal-ħajja fil-belt. U vordiri din kienet tidwira li kienet pjuttost etika u politika. Vordiri hemmhekk il-filosofija bdiet tiġi tingaġġa mal-politika. Fil-fatt, l-mistoqsijiet li kienu jinteressaw il-Sokrate kienu bażikament etiċi. Kif tista' tgħix ħajja tajba? U kif tista' il-polis, vordiri l-istat, is-soċjetà, kif tista' s-soċjetà tgħix ħajja tajba? Da ovvjament, da kien imur f'kunflitt ma' teoloġija ta' dak iż-żmien? Ifhem kien parti moviment li kien hemm fil-Greċja, illi kienu magħrufin bħala sofisti. U kienet prodott tad-demokrazija. Griegi ħolqu l-ewwel demokrazija. Demokrazija kienet letteralment differenti milli naħsbu aħna. Għax aħna l-demokrazija li għalina tfisser li tmur tivvota l-elezzjonijiet, tagħmel tivvota r-rappreżentattivi tiegħek f'parlament fejn hemm gvern u partiti u oppożizzjoni u dawn l-affarijiet kollha. Huma kellhom. Vordiri aħna l-demokrazija tagħna hija demokrazija rappreżentattiva ngħidula. Il-Grieki kellhom demokrazija diretta. Vordiri il-ċittadini kienu jipparteċipaw direttament fl-affarijiet kollha tal-istat. Direttament, vordiri kellhom inflok kellhom parlament, kellhom assemblea li kienu jistgħu jmorru għaliha ċittadini kollha u dik kienet l-istituzzjoni suprema fuq kollox. U allura kien hemm ħafna dibattitu, ħafna diskussjoni, ħafna ideat differenti, skambji vordiri, dil-biċċa xogħol illi l-idea illi l-filosofija mbagħad żviluppat taħt ma' Sokrate, illi l-filosofija minflok illi hija xi ħaġa ta' kontemplazzjoni, hija xi ħaġa ta' dialogu, toħroġ minn hemmhekk, kienet parti mill-x'daqbattajt. mill-kultura demokratika. Allura, Sokrates, meta speċjal kienet isir dak l-evoluzzjoni soċjali, kienet jipprova jifhem x'inhu tajjeb u x'inhu fundamentalment tajjeb u x'inhu fundamentalment ħażin
ħalli il-policies li qed jiġu diskussi jistgħu jiġu diskussi fiħdan dak il-framework? Le, hu ma kienx parti minn dak il-proċess. Socrates kien jaħdem, kien ikollu ħbieb, jew kull min irid imur, u kien jiddiskuti xi ħaġa magħhom. U kien ma kellux klassijiet, ma kellux skejjel, il-klassi tiegħu kienet Vordiri l-Belt, Vordiri Ateni. Allura kien jiddiskuti per eżempju jennaf fej kienu jmorru jinħaslu, fej kienu waqt li kell, waqt li jiklu. U kienu jiddiskutu affarijiet li kienu ta' importanza Vordiri għal ħajja tal-polis, Vordiri tal-soċjetà, tal-istat. Imma għalfej kienu jiddiskutu, speċa x'kien l-għana ħari, speċa waqt li jiddiskutu l-etika, kif inti tgħix ħajja etika. Ir-raġuni x'kienet biex umbat influenza biex inti tkun kapaċi tgħix ħajja etika. Vordiri kien hemm żewġ mistoqsijiet bażikament illi huma l-bażi tal-etika, waħda minnhom hija x'inhi li tgħix ħajja tajba, living a good life. Tieni waħda hija l-kwestjoni tal-ġustizzja, x'inhu all right, dak li tagħmel kif tkun taf. Orran minn dak li tagħmel li huwa tajjeb biex tkun tista' tagħmel. Ovvjament l-idea hi li finalment tipprattika tajjeb, all right, u tipprattika ħajja tajba. Dik kienet l-idea, Vordiri dak iż-żmien il-lingwa etika kienet il-lingwa tal-virtujiet. Illum il-ġurnata l-kelma l-idea tal-virtu donna intilfet mit-ċivilizzazzjoni tagħna, ma tantx tintuża ħlif fil-filosofija morali Vordiri. Però dak iż-żmien, kienet kwestjoni ta' tgħix ħajja ta' virtu, ta' virtuous life. U kienet ħaġa li tipprattika, Vordiri huma Socrates ma kienx jagħmel l-ebda distinzjoni bejn it-teorija u l-prattika. Inti l-teorija tipprattika, trid tgħixha fil-ħajja ta' kuljum. U dik hija l-etika propja li m'għandekx distakk bejn it-teorija u l-prattika. Kien ġibet xi konklużjonijiet? Ifhem, aħna m'għandna xejn miktub ta' Socrates, għax Socrates mill-lider qatt ma kiteb xejn. Vordiri l-filosofija kien jagħmilha bid-dialogu, bid-diskors, kienet jingeġa bid-diskors. Kif rekordjani għad? Għax kellu disċiplu illi kien brillanti. Plato. Li kien Platun, eżattament, u Platun jirrikordja Vordiri fid-dialogi tiegħu jirrikordja Socrates tiegħu, issa l-interessanti tal-Platun, Vordiri illi id-diskorsi tiegħu huma differenti fis-sens li għandek perjodi differenti. Fil-bidu meta kien iktar influenzat minn Sokrate. Ma mbagħad telaq triq totalment differenti daħal fil-metafizika. Mentri il-metafizika ma kienx interessa li Socrates. Socrates kien jinteressa il-politika letteralment. Jekk inti taqra l-apoloġija ta' Plato, Vordiri, eventualment, Sokrate isu donnu il-qaddis tal-filosofi. Kif għandu jkun filosofu? Sokrate kien jemmen illi l-filosofija il-vokazzjoni tiegħu. U kien jemmen li Allat batuh fid-dinja propjament biex jiddialoga man-nies fil-soċjetà tiegħu. U jipprova jgħinhom biex jgħixu ħajja aħjar, biex jaraw huma d-difetti tagħhom u jgħixu ħajja f'għana. U ma kellu rispett għal ħadd Vordiri bħala gratu status fil-soċjetà. Kulħadd kien jitrattaħ l-istess. U għamel ħafna edowa. Tant għamel edowa li fl-aħħar kien hemm xi ħadd ġab kawża kontrih quddiem il-ġuri. L-Atenjani kienu jaħdmu b'ġuris, quddiem ġuri akkużah bażikament minn żewġ affarijiet importanti. Waħda minnhom illi kien ateu, illi kien qiegħed li ma kienx minnu. All right? It-tieni waħda kienet illi kienet jikkorrompi iż-żgħażagħ ta' Ateni bl-idejat tiegħu. U finalment spiċċa ġie kundannat għal-mowt. U miet b'suwiċidju. Għal-ħolja ma kienx jaqbel ma' suwiċidju, infatti hemm diskorsata sħiħa, li joħloqha Plato. Plato kien Platun kien dramatist kbir, apparti minn kien filosofu kbir, illi fiha u qed jirrispondi propja għall-mistoqsija. Tajjeb illi inti tagħmel suwiċidju.
speċi sħabu, il-ħbib tiegħu fl-aħħar sigħat ta' ħajtu da, meta kien se jagħmel suwiċidju inġabru miegħu u jiddiskutu l-filosofija. Ma dak kien il-kastik tiegħu li kellu jagħmel suwiċidju jew kellha kienu seqtluh u Le, fil-fatt tant ma kellux għażla fil-verità. Le, kellu, għax tant imbarazzaw rwieħhom l-Atenjani, għax kienu jafu li kien bniedem ġust. Biex tkun taf, Vordiri minn kien Sokrate, jekk aħna għanna nafdaw f'Platun, tittara l-speeches tiegħu fid-difiża tiegħu stess. Li għajt isma' intkom se tikkundannawni għal-mowt, jien għandi ċertu età, jiena hawnhekk qed nagħmel paraphrase, 74 sena, ix tħajti. Jien tafu li jien bindem ġust. U jekk intkom toqtluni li se tagħmlu li l-ebda ħsara li qed tagħmlu ħsara lilkom u lil uliedkom. X'kien ir-raġuni għalfejn qed jagħmlu għax qed jikkorrompu lilhom infushom? Le, għax qed joqtlu bniedem ġust. U meta inti toqtol bniedem ġust qed tagħmel ħsara kbira, eżattament. Lis-soċjetà. Is-soċjetà hija. Għax is-soċjetà timxi timxi bil-verità. U Socrates baqa famuż bħala dak il-bniedem li kien jitkellem il-verità lejn il-poter, ikun min ikun. Anki b'sagrifiċċju għal ħajtu. U meta provaw iħeġġuh biex jaħrab u tawh l-opportunitajiet li jaħrab. Ma rridx jaħrab għax għallej jien għaddejt minn proċess li liġi sabbitni ħati u jien rid nieħu għax inkella nkun ta' eżempju ħażin għal-ċittadini l-oħrajn, x'tib ta' eżempju? L-eżempju x'inhu li hemm xi ħaġa iktar għolja mill-liġi? L-eżempju hija li inti toqgħod mal-liġi bħala ċittadin. Li m'għandekx m'għandekx tkun above the rule of law bħalma m'għandekx tkun above the rule of law, timxi within the law, ma inti għandek ikollok kull fakultà li dik il-liġi tikkritika u tpoġġiha into question. Socrates, dak li rrid jgħallem li siet kienet li jisma' kollox irridu niddibattu, kollox huwa diskutibbli, m'hemm xejn. All right, illi hija il-fuq mid-diskussjoni u dik jien naħseb hija l-ispiritu tal-filosofija, għalhekk il-filosofija. U minkejja li d-demokrazija li kien jgħix fiha eventwalment ikkundannatu għal mewt li hu kien iqis inġust. Speċa kif kien jirrikonċilja dawn iż-żewġ affarijiet, speċa il-kirba l-ġustizzja tiegħu ma l-ikbar inġustizzja li ġrat lilu. Speċa u jgħid, speċa u kien jaħseb li ifhem inti għandek il-fakultajiet demokratiċi tiegħek li inti tista' permezz tad-dialettika u tad-dibattitu tipprova tinfluwenza il-ġustizzja fl-istat tiegħek xi, però la darba wasalx għaliha u mbagħad trid toqgħod għaliha. Ekku. Dik kienet it's heavy. It's a heavy thing to accept. Koraġġuż kien, ħafna maċi għam benġilom dak kellu, anke qabel ma kundannawh, ma taw sentenza qabel ma kundannaw, Vordiri, għaliex il-proċess kien ikun żewġ partijiet. L-ewwel, ma l-ħaġa tifhem il-proċess kien ikun, ma kienx qorti kif inullum. Ma kienx hemm maġistrati u ma kienx hemm imħalfin u ma kienx hemm lawyers, għalhekk kienet importanti ħafna kif li inti kapaċi titkellem fil-dak iż-żmien. U tittara kif kienet l-ewwel parti tal-proċess dak li qed jakkużah, all right, il-prosekutur biex ngħidu hekk jagħmel il-każ kontrih. U mbagħad hu jirrispondi għal dak il-każ, Vordiri, u mbagħad il-ġurija tivvota il-min Umbat jaddu għattini fazi. Fil-kas illi il-ġurija jiddeċidu, Vordiri il-ġurija kienu nis ordinarji għal-Ateni, Vordiri tiftakar il-demokrazija fuq hekk ibbażata, mhux fuq elitizmu. In-nis Vordiri ordinarji. Għalkemm kellhom skjavi u kellhom skjavi ma kienux ikunu Grigi. Għax il-mentalità kienet dak iż-żmien. Illi jekk inti Grek, all right, għandek ċertu status uman. Kulħadd il-kumplament huwa barbaru. Vordiri barbaru tista' tagħmlu rsir, imma il-Griek partikolarment l-Atenjan kien bniedem liberu, kellhom ħafna Vordiri. Ifhem nationalistic ħafna, mhux ħarra jingoistic il-ħsieb fl-aħħar. Iva, to an extent, imma tittara wkoll. Il-kuntest storiku ta' dak iż-żmien. Ma kellu anki d-demokrazija dak iż-żmien kellha d-difetti tagħha, pereżempju qed ngħid fuq iċ-ċittadini, in-nisa kienu esklużi.
Jekk kont mara, jekk kont foreigner, jekk inti kont hemmhekk għal business, vordiri jekk kellek interess fil-kummerċu dal-affarijiet, ma kellekx, ma kontx moddi bħala ċittadin, biex kun ċittadin trid tkun tulit, għateni irrawem, għateni vordiri, il-familja tiegħek trid tkun għatenjana, għasek kun vordiri ommok u missierek, seti li għawem u inti vordiri twilit, għatma konti kwalifika, trid tkun vordiri letteralment. Imwilet il-familjat kek trid tkun għatenjana. Bid-dem, bil-razza, dak il-xorta ta' kwalifiċi li tkollok. Iva, vordiri kienet għalli tista' mbagħad meta ġi għat-tieni fażi. It-tieni fażi tal-ġuri kien li il-prosekuzzjoni toffri x'tabbattaj toffri piena u joffri piena. L-imputat joffri p-pena, un bat jivvotaw fuq il-pena. U li ġara kien, għal-min skont kif jgħidilna Platun, li il-prosekutur tiegħu rrid pena tal-mot, rridu jmut. U speċi laqs biex jirrikonoxxija, ma rridx jagħmel vordiri, ma rridx jappella, jagħmel pena xejn. U ħbib tiegħu perswaduh u mill-lider offra li ħallas xi fajn ftit qawwi. U tant irrabjaw illi in-nies hemmhekk illi qataw ilu għal-mowt. Għax kien qiegħed jimmina il-proċess ġudizzjarju fajnehom? Iva, in a sens naħseb hija li l-għalax kien qiegħed jesponihom hu. In-nies illi huwa dejjem kien jesponi kuljum ġurnata wara l-oħra jitkellem fil-vordiri fl-agora, jitkellem taħt is-siġar, jitkellem fuq dik, jitkellem fuq kollox kien jitkellem vordiri u jiddiskuti. Daw l-istess nies li kien dejjem iħeġġiġhom biex jgħixu ħajja aħjar u jesponi il-pretenzjonijiet tagħhom vordiri kważi waqgħhom għaċ-ċajt vordiri. Daw rridu jaraw, rridu jħilsu minnu. Ġifieri, mela, qed ngħidu li Sokrates il-filosofija kien juża biex jipprova jasal għal xi jfisser li wieħed jgħix ħajja etika. Sewwa. Issa, x'inhuma l-lodot li kien juża? Fis-sens, l-lodot tal-ħsieb, il-loġika, deduction, kif hemm speċa hemm għarfien kważi tekniku, forsi xjentifiku ta' kif kien jaħseb. Ma dak aħna oriġinarjament, vuol kif kien jaħdem Sokrate, kien nimmaġina jien permezz ta' dialogu illi vuol kien jieħu l-forma ta' dak jagħmel argument li ħor jirrispondi dan l-affarijiet. Imma il-Sokrate ta' Platun mbagħad huwa ta' forma oħra. Is-Sokrate ta' Platun huwa Sokrate platoniku partikolarment fil-part. Allura, peress li Platun kien jużah bħala il-protagonist fid-dialogi, dejjem kien ikun hemm definizzjoni ta' xinu l-erf, xini l-imħabba, xini l-ġustizja, xini l-affarijiet kollha li kien jiddiskuti fil-xisimhom tiegħu, fid-dialogi tiegħu. Illi rrid jasal għaliha vordiri. Jekk inti tara hemmhekk imbagħad dak il-Sokrates ssib tip ta' dialogu differenti fejn l-għan aħħari diġà jaf x'inhu Sokrate. Diġà jaf fej se jasal u juża il-metodu ta' dibattitu ta' diskussjoni biex jasal hemmhekk. Qed tifhem? Diġà jkollu d-definizzjoni qed tgħid? Diġà jkun jaf f'moħħu, all right? X'irid ifisser b'ġustizzja, x'jaħseb li vordiri il-ġustizzja hija x'ikun vordiri ikun wasal għalija mill-kontemplazzjoni tiegħu. U jkun irid iwassal l-oħrajn vordiri għal dik l-istess konklużjoni. U kif jagħmel permezz ta' mistoqsijiet? Il-mod kif kien jaħdem Platun, dana Platun mhux Sokrate propja, huwa s-Sokrate ta' Platun. L-iktar li għandna evidenza ta' kif kien jaħdem Sokrate tramite Platun huwa The Republic,
Le għandu xi ma nafx kemm il-dialogu Platun għandu ħafna, għandu Republic. Jiena nqis ir-Republic bħala showcase tiegħu għax hemmhekk jiġbor kollox. Jiġbor l-idea tiegħu fuq il-metafizika, fuq is-psikoloġija, fuq il-politika, fuq l-edukazzjoni, fuq kollox anke. Il-ġustizzja wkoll tiġi Il-ġustizzja bħala skur. I mean, le, it-tema tar-Republic hija l-ġustizzja. Imma biex jasal għar-risposta x'inhi l-ġustizzja u kif tagħmilha. Jgħaddi minn ħafna affarijiet, li huma filosofiċi. Jibda per eżempju bid-distinzjoni bej, dawk illi għanna opinjoni tiegħu li nafu li naħsbu illi hu għaliex fuq il-bażi ta' sensi tagħna dak li nosservaw naraw u dak li huwa vera. Vordiri li vera u per eżempju inti tkellimt fuq il-verità. Il-verità kif jaħsbu li ħafna nies bidejat totalment differenti. Okay? Imma mbagħad hemm verità waħda illi hija verità universali u ma tinbidel qatt u hija verità perfetta. U x-xogħol tal-filosofija hija, alright, skont Platun, illi naslu għal din il-verità. Illi tasal għal din il-verità. Allura meta inti tara il-xogħol li ta' Platun fej daħal il-Sokrate vordi dawn id-dialogi. I mean, Sokrate isir bażikament il-portavoċe ta' Platun. Vordi diffiċli ħafna li inti tkun tista' anki l-studjużi li għamlu studji vordi speċifikament fuq daw l-affarijiet. Isbuha diffiċli x'indaqqiet biex jisseparaw dak li hu Sokratiku u dak li huwa Platoniku, ma ċertament illi Sokrate kellu idea differenti ta' dialogu minn Platun. Platun id-dialogu jrid iwassal x'imkien, allura kien ikun organizzat, kien ikun vordiri step by step. Mentri l-impressjoni li għandi jien almenu ta' Sokrate propja kien illi ma kienx ikollu soluzzjoni. Is-soluzzjoni kien ifittixa mal-oħrajn. U fil-fatt, hemm żewġ modijiet kif taħseb fuq il-verità, waħda minnhom milli taħseb li hemm xi verità eterna universali ma tinbidel qatt, all right, ġustizzja f'dal każ tar-Repubblika illi ma tinbidel qatt u li hija il-mudell ta' dak li huwa ġust, illi hija l-idea platonika, illi vordiri jasal għaliha mill-metafizika di. Mbagħad hemm l-idea li jiena li fl-opinjoni tiegħi iktar sokratika, iktar marbuta anke ma kienu jaħdmu kif kienu jaħdmu s-sofisti ta' żmienu. Illi kienet illi inti il-riċerka tibda vordiri from a situation of ignorance. Min flok diġa naf fejn irrid nasal u rrid immexxi lilkom fejn irrid nasal għax jien teacher bravu u naf nistaqsi il-mistoqsijiet li għandi bżonn nistaqsi biex inwaslek fejn irrid jien. Taqbel ma l-ipotezi tiegħek. Ġifieri waħda tibda b'ipotezi u isu jsir reverse engineering u l-oħra jsir isa qabża open-ended qabża fid-dlam u sa naraw fejn kif in id-demokrazija f'dak iż-żmien. L-idea hija li inti tipprova ssib is-soluzzjoni b'dan il-mod miftuħ u bl-assunzjoni li inti vordiri ma tafx x'inhi r-risposta. Vordiri aħna qegħdin niddialogaw flimkien. Ora mhux biex jien nwassalkom x'imkien fejn irrid jien, imma biex nimxu lejn risposta, soluzzjoni li nistgħu nsibu bejnietna. Vordiri d-dibattitu jkun open-ended. Allura jista' jkun fih sorpriżi differenti. Illi huwa tip ta' dialogu naturalment li jinteressa lili. U il-konklużjoni ta' Sokrate kienu rigward il-ġustizzja li teżisti fl-aħħar mill-aħħar ġustizzja waħda universali, applikabbli. X'kien jaħseb Sokrati nnifsu ma nafux. Imma dik kienet l-idea ta' Platun illi hemm ġustizzja universali. U dik il-ġustizzja universali hija universali, vordiri, total kulħadd, vordiri timeless, m'għandi żmien, għal dejjem, vordiri, u ma tinbidilx. Vordiri dejjem. X'kien jinforma dik fis-sens x'isawwar ġustizzja universali? Biex għandu teżi fuqha? Le, I mean, l-idea tiegħu kienet illi bażikament jipprova jsib, all right? Teorija ta' ġustizzja li fuqha mbagħad jista' jibni stat politiku.
u situazzjoni politika. Allura u li kien qiegħed ifittex hemmhekk hija għax hu kien jaħseb li jekk inti issib, all right, definizzjoni ta' x'inhi l-ġustizzja propja, all right, mhux kif jaħsbu in-nies differenti li imma kif inhi propja. Ngħidlek in a sense tista' tifhmu l-x'ismu tiegħu għaliex Platun, I mean, immaġina, all right, illi tħanna ġo kamra. Per eżempju, ġo mużura u hemm pittura inkwatru. All right? U edin 4-5 minnis u edin nikkommentaw fuq dan l-inkwatru, min jgħid li ekku, min jgħid ekku, min jgħid li sabiħu, jgħid minni kera, min jgħid li kiku jimmandendilix fil-ġismu tiegħi, fid-dar tiegħi, min jgħid Marija għejt kemmi sabiħa man kienet tiegħi. Vordiri daw l-affarijiet kollha. Issa Platun vordiri li kienet iddejqu f'din il-ħaġa hija li għandek ħafna opinjonijiet mingħajr konklużjoni ta' xejn. Allura kien jgħid, qabel pereżempju ma niddiskutu orajt jekk dak l-inkwatru huwiex sabiħ jew le, l-ewwel irridu naraw xi tfisser il-żbuħija. Vordiri rridu definizzjoni ta' żbuħija biex dik tagħmel tagħti l-standard. All right? Jew il-kunċett ta' ġustizzja, biex dik tkun is-standard li rridu nimxu biha u li rridu nkejlu kull tip ta' kwalità ta' attività politika kontrija, all right, u li nipprovaw noqorbu kemm jista' jkun leha. L-ideal. L-ideal. L-ideal tal-ġustizzja. Ok, u kien jemmen li jeżisti ideal tal-ġustizzja. Però kien artikolaħ l-ideal tal-ġustizzja x'inhu jew forsi qiegħed nitlob wisq. No, kellu definizzjoni. Ġa wisq komplessa l-affari. Le, jasal għal-konklużjoni. X'kienet? Il-ġustizzja skont Platuni għallu ħaġa hija, all right, li tidher ħafna għax wara dak id-diskors kollu għax il-Repubblika mhux volumi vordiri mhux ħażi. Wara dak id-diskors dak kollu vordiri din il-dialogu kollu, il-konklużjoni li jasal għalija Sokrate. U by the way, meta tajt il-konklużjoni, anki din hija xi ħaġa fil-filosofija, vordiri fis-sens li hija definizzjoni illi ma tistax twaqqaħħa. Okay. Vordiri, kull definizzjoni oħra tal-ġustizzja li jikkonsidraw hija definizzjoni li b'xi mod jew ieħor hija flawed. Vordiri jew loġikament jew mhix konsistenti, jew jekk inti toħodha vordiri għal x'jistgħu jkunu l-implikazzjonijiet tagħha, tinduna dawk l-implikazzjonijiet mhumiex desiderabbli. Vordiri dik tfisser. Issa, Platun iwassalna l-definizzjoni sempliċi ħafna li tkun ġust tfisser illi bl-Ingliż se ngħidilek minding your own business. Minding your own business. Tajt kif il-Madoffi tista' tibni, xtaqbad tajt. Struttura politika fuq hekk. But it's a very Western concept, dik, sense the idea of minding your own business is very capitalist, anarchic. No, not really, no. I mean, l-istat li joħloq Platun huwa strutturat u hierarchical ħafna. La xu qal, speċi, u qal, il-se jista' jkollok ġustizzja biss. Jekk kulħadd fis-soċjetà, all right, qed jaqdi id-dmir tiegħu skont vordiri il-mod kif ikun edukat u skont ir-rwol li għandu fis-soċjetà. Vordiri, u kien jgħid li s-soċjetà għandha tlet għaw xtaqbad tajt elementi importanti tkun li ma' soċjetà tkun. Għandek bżonn klassi ta' nies li jigvernaw u li għamlu l-liġijiet. Għandek bżonn klassi ta' nies li jiddefendu l-istat, vordiri. L-armata. Il-militar. Il-pulizija. Il-pulizija, security. Li jżguraw l-bon ordni, sawa. Mbagħad tielet vordiri entità fl-istat huwa il-produtturi, dawk li jipproduċu l-ekonomija li għandu bżonn l-istat biex imexxi bih, vordiri. Illi huma l-bdiewa, n-nies fil-business, l-industrijalisti. Dawk huma tlet għalih tlet klassijiet bażiċi ta' kwalunkwe soċjetà. Mawra salħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba.
Waħda mill-affarijiet radikali li għamel Platun, vordiri, Platun fl-istat ideali tiegħu ma teżistx familja. Għaxu kien jara li l-familja kienet il-problema politika tal-istat kollu, fis-sensu tas-soċjetà għaliex. Kien jemmen il-familja hekk, għaliex hu kien jemmen illi l-familja hija tant hija qawwija illi hija kompetitriċi, hija kompetitur għall-istat. Għall-istat, għall-lealtà lejn l-istat. U jekk inti se jkollok il-familja, se jkollok il-familjari, u jekk inti tkun f'pożizzjoni ta' poter, se tgħin il-dak u se tgħin il-liħor, u se dan it-tip ta' affarijiet. Amoral familialism. Ma Ta' x'ismu dak? Amoral familialism? Or insomma. Edward C. Benfield. Le, mhux Benfield. U li tkellimna fuq xi darbtejn ma' Mark ma' Albert Bell tkellimna dwaru, ma' Mark Camilleri tkellimna dwaru. Amoral familialism. U kienet titkellem ħafna dwaru defni. So, anyway, din l-idea tal-familja tiegħi qabel kollox, għalkemm biex ta' koll nistar li mill-affarijiet li għattaj li bej dir-riġidità tal-irwoli, anke għax forsi jiena bniedem l-riġidità ma tantx toġobni. U anke għax jiena nħossni pjuttost raġel tal-familja, u l-familja t-tini, biex ta' ankraċ l-nħob, ma tantx t-ġobni dal-ostra Platun. Naddu għal-Minister Aristotel aħjari u partri kif morru, kif morna? Tiftakar li għedin nitkelmu fuq bnidem li kien 4 sekli qabel Kristu tada, vordiri anki. Interessanti jekk inti taqra vordiri l-Sokrate, u Kristu, ħafna xtaqbat tajt li għandhom minn xulxin, stess tip ta' argument basikament li inti ma tista' tagħmel, ma tistax tagħmel ħsara li bniedem ġust, vurdi dik hija idea. Fil-fatt waqt li tajt l-istorja tgħid dismajta x'kien l-istorja. U hija bażikament il-forqa u l-tipa tal-messjanika speċa. Isma' sibli minn kien jitkellem fuq amoral familialism għax. L-intervistajt? Le, kien wieħed li kien ġi Malta u kien kiteb ħafna dwar u jgħid li n-nies tal-Mediterran u ma ħafna tok li fida. Erġajda? Bozovan, Jeremy Bozovan. Le, Bozovan kien. Imma Platun rrit neħi l-familja pala istituzzjoni, memx familja. Terribli, ma inti taqbel ma ħaġa ġaballin. U naħseb jena li Platun huwa bnidem huwa filosofu brillanti, mhux għalija biss naħseb li kulħadd jaqbel li probabbilment kien l-ikbar filosofu ta' żminijiet kollha għaliex kważi llum il-ġurnata qed niddiskutu l-istess affarijiet li kien jiddiskuti hu. U kien diġà qiegħed jiddiskutihom dak iż-żmien, vordiri. U għalhekk li tqisu filosofu daqshekk kbir. U għax l-idea tiegħu influenzaw l-imħuħ kbar kollha tista' tgħid miż-żmien u sal-lum. Anke llum għadu influenza Platun. Però mill-affarijiet li tħaddidna kemm qabel il-programm u kemm issa biex tqara affarijiet li inti mhux neċessarjament taqbel magħhom. Xejn ma naqbel ma' Platun. Eżatt. Di li qed taffaxxinani dwar li tissejjaħlu raġel influenti kbir. U qed nipprova nifhem għalfejn tippreġjah daqshekk, speċa għax did he ask the right questions? No, nippreġjah bħala filosofu. Fil-mod kif kien jaħseb, il-mod ċar li kien jaħseb, il-mod kif kien jagħmel il-filosofija. Imma mhux il-konklużjonijiet. L-insight tiegħu. Le mbagħad meta jiġi vordiri joħloq jiġi b'teoriji politiċi partikolarment il-metafizika tiegħu naħseb li hija żbaljata kompletament vordiri. X'kien jgħid fuq il-metafizika? Il-distinzjoni li kien jagħmel bejn żewġ tip ta' realtajiet li hemm realtà waħda li hija r-realtà li nesperjenzaw fid-dinja ta' madwarna, dik ir-realtà pereżempju li qed nesperjenza jien bħalissa meta qed nitkellem miegħek qed inħares madwari. Ir-realtà li jtun is-sensi tiegħi illi ħafna mill-affarijiet li nagħmel huma bbażati fuq judgments li jena nagħmel bis-sensi tiegħi. U Platun kien jemmen li dik hija d-dinja illużorja. Vordiri dawk huma kollha illużjonijiet, vordiri, illi allura kien jiddistingwi bejn dik it-tip ta' vordiri għarfien. U l-għarfien liħor li tik il-filosofija fejn inti tasal għall-essenza l-qofol ta' xi ħaġa.
Vordiri, natik eżempju fuq tal-ġustizja. U kien jemmen, per eżempju, aħna l-esperienza tagħna tina li għaw ħafna idea differenti fuq ġustizja xinu tajb, xinu ħażin, whatever it is. Imma idea, imma l-verità hija waħda fuq ġustizja, hemm verità waħda fuq ġustizja. All right? U kien jemmen illi dawk l-ideat kollha huma korruzzjonijiet ta' din l-ideat oriġinali li huwa l-ideal perfett. Allura u kien jemmen illi finalment l-intellett, għaliex l-intellett inti tasal, il-filosofija ħadem bl-intellett, bil-kontemplazzjoni, all right? Huwa bl-intellett li inti tista' tasal għal-verità, mhux bil-esperjenza tad-dinja, vordiri d-dinja ta' madwarek ittik, affarijiet illi vordiri eventwalment huma hekk, ma mibnijin fuq xejn. L-intellett huwa il-vera xtaqbad tajt it-tul li bih inti tista' tkun taf il-verità fuq kollox. Imma skont Platun allura l-intellett, id-data li qed janalizza. L-intellett huwa kif qed tajt intu huwa. Dak titwarrab kollox. Jekk inti titħares lej pereżempju il-bidu tal-filosofija moderna, ġeneralment jekk inti tħares lej il-kodba tal-istorja tal-filosofija, l-ewwel filosofu modern huwa identifikat bħala Descartes. Okay. All right? Jekk inti taqra l-meditazzjonijiet ta' Descartes, vordiri, Descartes kien irrid isib l-istess ħaġa eżatt bħal Platun. Vordiri, irrid isib, vordiri, dak li huwa vera, all right, irrespettivament x'naħsbu, x'naraw, x'nesperjenzaw. Allura huwa għalhekk kienet. Il-filosofija trid twarrab l-emozzjonijiet, trid twarrab kollox, all right, l-esperjenzi kollha. Dawk titwarrabhom minn nofs. U darba tkun warrabthom minn nofs tibda minn ground zero u tibda tibni bl-intellett. Sakemm tasal vordiri għal dak li huwa il-verità tal-ħaġa. Vordiri il-metafizika tiegħu kienet propjament dina l-idea li hemm dinja ta' forum kif kien isejħilhom, daw l-ideali, daw il-kunċetti li għandhom forma ideali li ma jinbidlu qatt li dejjem jibqgħu l-istess, li huma eterni, li huma universali, etc. etc. U dik hija realtà waħda, u r-realtà tad-dinja hija realtà differenti. Il-filosofija vordiri twaslek għal realtà li hija superjuri għal dik li tik l-esperjenza. Jiena l-idea tal-forum ġilli laft biha li daw l-allat pereżempju jiena kif nara jien li int meta għandek il-panteon ta' allat huma qishom repożitorji differenti ta' ideali differenti. So naf pereżempju għandek il-Mars li huwa l-alla tal-gwerra. Mela Mars ġo fih għandu l-ideali kollha ta' xi ġifieri tkun gwerrier tagħmel gwerra, l-vjolenza, l-aggressjoni. Naf l-alla tal-Eros pereżempju. U speċi daw kienu kollha qisu repożitorju, elenku, imma li inti bħala bniedem biex tkun tista' tifhmu aħjar għax il-bniedem biex għandu bżonn affarijiet li forsi jista' b'xi mod jara jew jidentifika b'mod li huwa inqas astrat, nużaw dawn l-ixbiet. U mbagħad biżmien qisu speċa ħloqna ideal wieħed trammite il-monoteizmu speċa. Biex di tal-forum jiena hekk nara. I mean, jekk inti tħares lejn x'inhuma l-karatteristiċi ta' forma, vordiri, il-forma tal-erf, il-forma tal-ġustizzja, whatever, tinduna fil-fatt li għandhom l-aspetti kollha ta' Alla. Vordiri ma jinbidlu qatt, ma jitċaqalqux, huma universali, huma timeless. Vordiri l-affarijiet kollha huma statiċi ma jitċaqalqux. Vordiri l-ideat kollha ta' xi ħaġa li bażikament inattribuha lil Alla. Vordiri il-forum huma il-mudell huwa hemm qiegħed. Dejjem hekk ħsibt fuq, speċi dejjem hekk ħsibt le xi sena ilu, li speċi ta' Alla huwa isu l-kontenitur għal daw il-mod kif titraduċi l-idea tal-forum. Imma li għatlek qabel speċi li kienet diffiċli ħafna. Għaliex l-ewwel ħaġa Platun rid li jelimina l-familja, ovvjament, għax ma rridx ikun hemm vordiri conflict of interest
fil-imħuħ ta' ċittadini fejn hu l-interess tagħhom jekk il-lealtajiet tagħhom jekk għandux ikun lejn l-istat jew lejn il-familja jew il-qraba tagħhom jew il-bib tagħhom. Dik rid jelimina u dik waħda naħħa l-familja. It-tieni ħaġa li għamel allura tgħid li inti flok il-familja x'tagħmel kif se trabbihom it-tfal. Misse jkollok tfal, iva jkollok tfal. Ordiri, kien ikun hemm fl-idea tiegħu kellu jkun hemm ċeremonji wedding ceremonies li kienu organizzati mill-istat. Ordiri, suppost li ma kienux immanipulati, ma fil-fatt kienu jkunu manipulati l-idea mill-filosofi, mill-rulers, biex kemm jista' jkun inti jkollok razza kemm jista' jkun pura. L-aħjar prodott, speċi, l-aħjar prodott, il-ċittadini ikunu l-idea ta' arjanizmu ġifieri. Le, għandek din għandek dik l-idea li kien Plato kien ta' żmienu, rridu niftakru wkoll li Plato kien influenzat ħafna mill-Spartani. Fil-fatt ikun sensaqsik. Ħafna mill-idea tiegħu pereżempju kien tal-idea li jekk jitwildu tfal li mhux suppost. Jitwildu tfal. U ħaġa ma tistax inti ikollok tfal barra minn dal-arranġament. Dal-arranġament, ġifieri tistax tispjega ħulina l-arranġament ta' kif kif mela ħansaqsik naqra biex nifhem naqra aktar mod artikolat. Dan li qed nitħattu dwaru huwa dak li eventwalment seħħ jew huwa l-ideat ta' Platun. L-ideat ta' Platun. L-ideal ta' Platun, ġifieri fl-ebda punt ma ġew adottati. Fis-Sparta forsi? Le, fis-Sparta diġà kienu qegħdin jiġu adottati ċerti ideat. Vordi anki l-ugwaljanza bejn l-irġiel u n-nisa li kien jara Platun, vordi l-ugwaljanza politika. Kienet diġà kienet taħdem f'Sparta, n-nisa kienu jagħmlu l-istess affarijiet tal-irġiel, anki ġildu kienu bħal l-irġiel, vordi kienu u l-idea dejjem kienet vordi mhux għax kellu xi simpatiji lejn nisa jew kien feminist jew xi ħaġa, imma l-idea kienet li hu kien iħoss li inti nofs il-popolazzjoni twarraba fuq bażi għax huma nisa. Hija stupida. Qed taħli l-talent. Qed taħli l-talent, il-potenzjal, qed taħli u kellu imma essenzjoni oħra li kellu Platun anke fuq il-filosofija, li n-nisa kapaċi jagħmlu l-filosofija li kienet idea li ġiet reżistita anki sa 18 seklu. Kien hemm filosofi li huma filosofi kbar bħal Vietnam, John Locke u Rousseau, illi kienu jgħidu li n-nisa mhux kapaċi għall-filosofija, illi n-nisa kapaċi għal ħafna affarijiet, partikolarment biex jimmaneġjaw l-affarijiet, biex domestiċi. Mhux neċessarjament domestiċi biss, imma kienu very good managers, imma meta jiġi għal dak il-ħsieb iktar għoli tal-filosofija. Astrat. Vordi huwa kunċett ta' filosofija aristokratika. U dija waħda mir-raġunijiet għalli xi ma nistax naqbel ma' Platun għax jien il-filosofija għalija għandha tkun xi ħaġa demokratika, għandha tkun xi ħaġa li tidħol fis-soċjetà, tkun mod kif jaħseb il-poplu, mhux illi jkollok elit hemmhekk, all right, illi jeżerċita l-erf tiegħu jeżerċitaw l-erf tagħhom biex ikunu jistgħu jmexxu ma jaqtaw il-kulħadd mill-politika. Però l-iktar ħaġa importanti għalija vordiri wkoll sibta importanti f'Platun, u f'Platun użaw ħafna fil-lectures tal-filosofija tal-edukazzjoni. Illi Platun kien l-ewwel wieħed li ntebaħ. Illi jekk inti trid tenġinierja soċjetà. Karl Popper kiteb żewġ kotba Karl Popper ma nafx hekk qatt smajt bih. Kien filosofu tax-xjenza, famuż ħafna, u kien Vjenniż, kien Awstrijak. U kien filosofu wkoll vordiri politiku u whatever. U Karl Popper kiteb żewġ kotba jisimhom The Open Society and Its Enemies. All right? U jara il-Platun bħala l-oriġinatur tal-idea ta' soċjetà magħluqa. Vordiri soċjetà totalitarja, soċjetà vordiri, fejn għandek kontroll sħiħ, anki għalla volja ħafna drabi l-kontroll li kun vordiri mhux daqshekk ovvju, vordiri ċensura daw l-affarijiet, dat tip ta' pjanar.
u jgħid li speċi Popper jgħid li din il-closed society hija invenzjoni ta' Platun li mbagħad inspired il-Hegel u l-Marx, etc. totalitarianizmu modern, vordiri. U jgħid u jiddiskutih bħala, jirreferi leħ. All right? Bħala social engineering utopiku, utopian social engineering, fejn inti tibda, all right, pjanta ta' tip ta' soċjetà li hija ideali. U tipprova, vordiri, timmanuvra is-soċjetà li għandek fuq dak il-modell. Allura kull min ma jaqbilx ma' dak il-modell, vordiri, teliminaħ. Allura, inti tajti ma dik kif tinfluenza ħafna stati totalitari, moderni. Anki nidem bħal Pol Pot fil-Kambodja, illi vordiri huma għandhom modell ta' soċjetà u jridu is-soċjetà eżistenti li mhijiex perfetta jmexxu għalej dak il-modell perfett. Allura xibati. Ibatu n-nies għax inti trid tadatta n-nies vordiri għal modell partikolari. Miflok ma tadatta l-modell għan-nies li għandek. U skont kemm inti lest li tagħmel ħerba biex tasal għal. Ma Platun kien l-ewwel wieħed li realizza li jekk trid tagħmilha dik, irid ikollok sistema nazzjonali ta' edukazzjoni. Irrid ikollok sistema. Allura x'kien l-idea tiegħu? L-idea tiegħu huwa li t-tfal vordiri jitwildu. Kif jitwildu? All right, minn ovvjament, dan il-proċess li ma tantx huwa ċar fuq biex inkunu għax Platun mhux dejjem huwa ċar ħafna fuq id-dettall. L-idea hija li meta jkunu żgħar, vordiri jkun għadu kemm jitwildu jittieħdu mingħand l-ommijietom, all right? U qatt ma jsiru jafu min huma l-ġenituri naturali tagħhom, la minn ommhom li ma missierhom xejn. U ipoġġihom kollha in a state nursery fejn jieħdu ħsiebhom nisa vordiri li għandhom dan it-tip ta' xogħol li jieħdu sepp it-tfal fl-infanzija tagħhom. U daw ikunu fi state nursery, boys u girls flimkien, u mbagħad meta jkollhom ċertu età jibda l-vjaġġ edukattiv tagħhom. Jien ħafna drabi ngħid fil-lectures tiegħi li jekk inti tħares lejn is-sistema li kellu Platun edukattiva, tajt imma hawn xi ħaġa ħażina hawnhekk għaliex tinduna li t-tip ta' sistema li kellu Platun, illi kienet intiża għal soċjetà ta' din it-tip, hija propjament is-sistema illi kellna fil-ponent u anke f'Malta ħafna snin, anke riċentement, sallum il-ġurnata, vordiri inti għandek it-tfal jitilqu mill-kindergarten. Mbagħad imorru fil-primarja. Mbagħad kollha jagħmlu kulħadd imur fil-primarja. Mbagħad issir selezzjoni. All right? Dawk li huma kapaċi jimxu għat-tieni pass. All right? It-tieni pass huwa ngħidulu il-pass sekondarju. Dawk it-tfal, in other words, illi ikollhom xtaqbad tajt, ikollhom il-kapaċitajiet intellettwali li kunu jistgħu jimxu għat-tieni parti. U l-dispożizzjoni wkoll li jpoġġu bil-qeda jisimgħu jkunu kongruenti ma' ma nafx kif kienet le fil-Kastana qed ngħid, le fil-Kastana. Ma inti vordiri Platun vordiri għalih l-edukazzjoni għall-ewwel hija ġenerali. Vordiri hija parti minna soċjalizzazzjoni, jitalmu dwar ir-reliġjoni, jitalmu fuq il-mużika u dar affarijiet. U mbagħad fit-tieni stadju isiru intellettwali. Vordiri jkunu bbażati fuq il-matematika. All right, il-matematika kellu rispett kbir leha, Platun għax Platun kien Pythagorean fil-ħsieb tiegħu, anke l-mod l-idea tiegħu tal-elf, knowledge, kif minn fejn ġejja knowledge. Vordiri u kien il-matematika, il-ġeometrija, vordiri, l-astronomija, l-armonija, x'kien jemmen assoċjazzjoni importanti bejn il-matematika u l-mużika, u l-matematika. Bejn il-matematika u l-mużika? Yes, dikka kienet ġejja mill-Pythagoreans u mill-setta tal-Pythagoreans. U hemmhekk vordiri kien ikun edukazzjoni, training intensivament intellettwali. Fl-aħħar meta jispiċċa dak l-istadju, mbagħad jerġgħu jsir selection, vordiri jsiru l-eżamijiet. U jimxu għat-tielet fażi. Vordiri l-idea jisek għandek tip ta' piramida, kulħadd jibda fil-qiegħ.
Ma mbagħad bil-mod il-mod titla' l fuq. Sakemm fl-aħħar ikollok il-fax ta' fuq illi jkunu l-esperti, l-elit tas-soċjetà, il-filosofi. Dika tista' tħares lejha illi Ikunu dawk li jirnexxilhom jitilgħu it-taraġġ kollu. Kollu. Vordi jkunu waslu biex anki jifmu l-filosofija, dialettika kif U dan kien kollu blan biex inti toħloq ix-xorta ta' stat li inti tixtieq. Jiġifieri ma' kull pass inti wieħed mill-għanijiet prinċipali huwa li tindottrina wkoll. U l-indottrinazzjoni tibda veri kmieni ħafna with a myth, a foundation myth, dik li seħila foundation myth. Illi tfal minn meta jkunu żgħar, all right? U dina se tkun l-iktar diffiċli għall-ewwel saf. It-tfal meta jkunu żgħar, inti tallimhom, trawwimhom bl-idea illi jisma' Alla għamel il-bnidmin differenti. All right? Għamilhom ta' 3 kwalitajiet. Ir-ruħ tagħhom għandhom 3 kwalitajiet. Hemm dawk li huma ir-ruħ tagħhom hija il-produttur. Tal-xtaqbad kien jużaw metall u ħadid. Il-kwalità tagħhom tal-ħadid. All right? Hemm oħrajn li għandhom kwalità ta' fidda, il-ruħ tagħhom u hemm dawk huma kwalità ta' deb. Mhux kulħadd huwa l-istess. U daw jikkorrespondu daw 3 kategoriji soċjali li kont qed tgħid. U jikkorrespondu wkoll ma' 3 virtujiet kardinali. Il-rulers dawk li jmexxu, dawk li gvernaw, all right, għandhom il-virtu tal-erf. Tal-erf. Dawk li qegħdin jiddefendu għandhom il-virtu tal-kuraġġ. Għandhom vordiri bażi, anki l-bażi tagħhom, tal-personalità tagħhom, hija vordiri l-emozzjonijiet. Il-saf ta' fuq, il-bażi tal-karattru tagħhom hija raġuni. It-tieni f'saf huma l-emozzjonijiet u t-tielet huma materjalisti. Interessom fil-ħajja l-iktar affarijiet li huma materjalisti. Yes, dawk huma l-produtturi, vordiri l-materjalisti tal-business ta' vordiri. Għandek xisima, imma hemmhekk dak kien Platun illi vordiri f'dak iż-żmien kien diġà qiegħed jara l-ħtieġa ta' sistema edukattiva biex inti tkun tista' tuża mhux biex tfal tedukom, imma tfal tagħmilhom vordiri, tikkondizzjona ċerta soċjetà, tenġinierja tip ta' soċjetà ideali kif kien jifhimha. Kien jagħmel li tfal tista' bħalma nagħmlu bit-tafal spiex you mold them or cast them fil-ismut. Qed fakkarni naqra fl-istorja ta' Polgar, ma nafx intix familjari miegħu da Polgar, kien raġel mill-Ungerija li kien ħareġ b'din it-teorija li inti tfal jekk tibdihom minn età żgħira u tiddeċidi li ħatamilhom esperti f'xi ħaġa, ħajrnexxilek dejjem. U mbagħad sab din l-allima li kellha spiex ta' bejt wara l-istess fema tiegħu ma kienx u kien ossessjonat bl-idea. Somma għamlu 3 babies daw. U kienu 3 fajliet. U da eleġġa li l-daw il-babies minn meta jtwil ħaġa li ħajtihom f'dejhom hija chessboard. Sewa, u dak u Laszlo Polgar imma naf. U insomma, u inti speċta fil-playroom ħafna posters ta' nis li kienu grandmasters, it-toys kollox chess. U ġara li t-tlet tfal tiegħu kollha saru grandmasters, kollha waħda minnhom saret world champion ta' xi 15-il sena. Jiġifieri kellu l-idea li inti isma' tista' taqbad u tissawwar it-tfal skont tissoċjalizzhom into greatness speċna. Apparently għal dak l-esperiment bit-tfal tiegħu stess. U tiddistruġġihom, b'kull mod. Le, imma apparentament le. Ġifieri daw it-tfal insomma saru wkoll speċa studju tal-dispożizzjonijiet emozjonali tagħhom u kollha ġifieri huma vera kuntenti għax u kif kien jaħdem ma kienx jaħdem bil-kastig. U kien jaħdem with a reward system. Ġifieri li huma kienu
kienu jfittxu li jelabu ċess għax kien ittihom speċa status fid-dar. Issa ovvjament nista' immaġina li ċert ta' status jista' joħloqlok sens ta' kompetizzjoni magħhuk, jista' jħossok riżentiment għax oħtok aħjar minnek. Imma skont il-rapport li qrajt jien li huma speċa daw it-tlet titfal huma vera kuntenti spiex li għalihom iċ-ċess kienet speċa bħalma aħna kellna Nintendo. Huma they couldn't wait li jmorru d-dar biex ikomplu jilagħbu dik il-logħba ta' ċess. So dik l-istorja ta' Bolgar. Mela, by the way, dik kienet l-ewwel mistoqsija tfadilna 30 minnhom daw kienet. Mela, x'nagħmlu? Nirringrazzja l-sponsors tajt, idea tajba. Mela, nixtieq nirringrazzja l-ħbib tagħna, ħbib tiegħi Derek Meets, Stretta Beer, grazzi wkoll l-Maple, Garmin. Tidit interessani fuq l-akademiċi. Jekk qed titex biex tinstalla air condition fid-dar jew l-istabbilimenti kellem lil ħadd Ajr lil Kutriko. Air conditions b'laqwa effiċjenza b'5 snin garanzija, Wi-Fi control għandhom ukoll sistema ta' triple action filters biex l-arja tkun nadifa għalik u ta' madwarek. Kellek rapport mal-atletiċiżmu inti u tikber? Iva. Jien kont champion tal-Malta tal-badminton, tal-singles, doubles, labt ma' team nazzjonali. My theory. Kont nilab ma' teams nazzjonali, kont nilab ma' l-iskwadra nazzjonali tal-hockey, parteċipajt barra minn Malta u kont Duwek minn dawk il-disgustant il-tajf kollu, xorret. Le, vera. We don't like you here. Le, congratulations. Le, I mean, mux għax tajf kollu, imma kont inħobb, I mean, jina missieri kien jipparteċipa fl-sports kollha. Bordir kien jilab il-water polo, kien jaqdef, kien jilab il-tennis, kien jilab il-badminton, kien jilab il-snooker, niftakar kollox kien jismu. U kull fej kien imur, kien ikaxkarni miegħu. Bordir, konni u gosta, bordir, imur miegħu naraħ jilab, dik kienet l-idea. U l-sports daħal fija, meta bdejt nikber, anki meta mort training college, St. Michael's Training College, kont nirrappreżenta l-kulleġġ f'erba' sportijiet. Kienu badminton, dak iż-żmien kont junior champion ta' Malta, Vordiri, il-hockey, Vordiri, illi kont nilab ma' tim tajjeb ħafna, kont nirrappreżentom fit-tennis, fil-basketball, believe it or not, u fil-table tennis. Believe it or not? Għaliex m'għandix it-tula għal-basketball, imma dak iż-żmien, Vordiri, kien ikun benġlu għaftit, illum il-ġurnata l-idea li tilab il-basketball jekk tkun Vordir ma jkollokx ċertu tul, għal-min dbati. Xorta dbati, pero hemm jkunu playmakers u affarijiet bħal daw. Vordiri, u kont niddedika ħafna mill-ħin tiegħi l-sports, ħafna, Vordiri. Ma, skuza, ma interrompi kax għamil digressjoni u għandi tendenza li netlaq nġri miegħek u ninsa xogħol jispieċa. Nirringrazzja wkoll il-Kutriko, grazzi lill-PM Hobby, by the way, jekk qed tixtru minnant il-PM Hobby online, intom tmorru fi-check-out tiktbu John Malija. In caps jikġbu Iva. John Malija dejjem in caps mod. Grazzi wkoll l-Cabs u kif kienet il-miġjala hekk. All right, komda. U grazzi wkoll lill-Credit Info li dan l-aħħar għalawni minn ħafna bip. Isu il-filosofija għal-menu li qed tissemmili inti sissa huma konċernati ħafna fuq x'jagħmel soċjetà aqwa minn oħra, jew forsi x'inhuma r-reżoluzzjonijiet jew is-soluzzjonijiet jew il-prinċipji li nistgħu napplikaw fuq f'soċjetà biex timxi l qudiem. Inti temmen imma fl-idea ta' soċjetà aqwa minn oħra, fis-sens meta nirriżolvu daw il-problemi pereżempju li ma rredux it-tiranija. Qed noħolqu soċjetà oġġettivament aħjar. Tħanna l-oġġettivament. Kif taf inti jiena oġġettivament, ifhem jien nifhem u naf illi hemm ċertu mod kif tuża l-kelma oġġettiv. Illi għalija mhux problematiku, pereżempju jekk aħna ngħidu isma', dan aħdar.
dak aħtar, all right? Dak li seħila oġġettiv, vordiri, għax kulħadd jaqbel miegħu, vordiri huwa oġġettiv. Għaliex imma għaliex huwa oġġettiv? Għaliex hemm x'taqbad tajt kultura, jew whatever, parti mill-kultura tagħna mod kif naħsbu, illi fiha niddefinixxu l-ħdura b'ċertu mod. Vordiri mhix oġġettiv għaliex hemm xi ħaġa ġodi il-ħaġa li hija ħadra li tagħmilha ħadra. Fin-natura. Le għax aħna niddefinuha bħala ħadra. Aħna ddeċidejna nikkategorizzaw Eżattament, eżattament. Vordiri jekk inti qbilna fuqha. Yes. Għalhekk hija oġġettiva għax hemm konsensus li huwa ubiquitous. Yes. Li dik hija ħadra. Allura min jgħid dik hija ħamra. Hekk tiġi jekk jiena jiġi ġat minnkom jgħid li isma' dik ħamra ta' kuħat jgħid li ħadru dan qed jgħid ħamra x'għandu dan għandu color blindedness għax teżisti. Vordiri color blindedness irid ikun hemm xi raġuni. Magic mushrooms probably. Jista' jkun ukoll qed jara minn fek. X'kolor iri Mikil? Lemma barra Mikil. Imma vordiri ma ħares leha l-oġġettività ma ħares leha b'mod ieħor li f'dak il-mod. Illi inti tgħidli li hija oġġettiva fis-sens li hija vera minn xi angolu, minn xi standpoint illi huwa vordiri barra mill-kulturi ta' nies u l-mod kif jaħsbu għanni. Dika ma nikkonċepixix. Vordiri dik it-tip ta' oġġettività li kien qiegħed ifisser Platun bil-metafizika tiegħu illi nsibu x'inhi dak li huwa verament ġust mhux kif jaħsbu għan-nies imma dak li huwa verament ġust. Vordiri u dik li tista' ssiba b'xi mod bl-intellett tiegħek, dik ma naħsibx. Għaliex l-intellett huwa huwa prodott kulturali wkoll. Però soċjetà aħjar minn oħra? Ija, ifhem, soċjetà aħjar minn oħra għalija, all right? Peress li jiena bniedem etiku ħafna u nemmen ħafna fl-etika, jiena nemmen li l-progress Vordiri f'soċjetà huwa marbut ħafna ma' tnaqqis ta' tbatija. Vordiri għalija soċjetà illi tipprogredixxi, alright, hija soċjetà illi il-ħin kollu trid tnaqqas id-tbatija tan-nies. Vordiri dik hija għalija. Vordiri jekk is-soċjetà tal-lum, alright, in-nies ibatu inqas mis-soċjetà tal-bira, is-soċjetà Maltija se ngħid mis-soċjetà universali tal-umanità. Għax jien nemmen li kulturi differenti għandhom modi differenti kif jikklassifikaw il-valuri tagħhom. Imma jien għalija jekk Malta llum pereżempju nadru, all right, l-annimali nadru kemm jista' jkun, ma nagħmlux sara lin-nies illi għalija dawk huma sinjali ta' progress. Jien għalija vordiru waħda mill-affarijiet li tinkwetani ħafna u ddejjaqni ħafna fis-social media u għalhekk nevita. Is-social media ngħid il-verità hija tant nara affarijiet fiha li mibnijin fuq affarijiet oħrajn, valuri differenti ta' mibeda, ta' pika, ta' ġlied, ta' intolleranza, illi ngħid imma possibbli aħna f'dan żmien kollu għamilna tant progress f'affarijiet materjali fuq il-livell etiku ma mxejniex pass il-qoddim. Vordiri il-krudeltà tagħna qed nurruha b'mod differenti dak li kien qiegħed jgħid speċi in essence Foucault. Illi iktar milli indirizzata illi dak li jkun tajru jew tintimida jew whatever, l-intimidazzjoni ssir mod iktar sottili. U dikka tinkwetani. Rrid insaqsik waħda dwar speċtat li hemm soċjetajiet oħrajn li jagħmlu speċtat il-ġerarkija tal-valuri differenti. Inti are you hesitant li tgħaddi ġudizzju fuq dawk is-soċjetajiet minħabba li għandek speċjal l-isfond tiegħek bħala bniedem il-ponent abjad Ewropew li speċa eċċert u għalhekk ma tgħaddix il-ġudizzju fuq soċjetà li pereżempju toqtol omosessuali għax tgħid forsi għal dik is-soċjetà. Nadihom il-ġudizzji tiegħi. Ġieli xorta tqis li s-soċjetà tagħna li ma toqtolx l-omosessuali huwa progress superjuri. Le mhux superjuri, hija iktar progressiva skont il-kriterji tagħna ta' progress.
ma nafx ma dik il-superjuri ifhem, biex jiena nista' nasal f'sitwazzjoni fejn nista' niġġudika jekk dik hija superjuri iktar minn din. Alright, jiena rrid inkun fordiri dik it-tip ta' ikolli dik it-tip ta' oġġettività. Alright, illi jiena ma namminx li hija possibbli. Illi fordiri inti tagħmel ġudizzju minn imkien. Not from a standpoint. Jiena il-ġudizzji kollha li nagħmel fuq kull ħaġa hija magħmula minn a standpoint. Vordiri minn pożizzjoni, kulħadd għandu pożizzjoni fuq kollox. Issa li teżisti xi sitwazzjoni fejn bniedem jista' jaħseb mod illi ma jħux mhux minn xi pożizzjoni għalih hemm possibbli. Ma l-ewwel għamilt starija u naqbel ħafna magħha. Nismex inti għad li l-aqwa soċjetà għalik jew soċjetà li inti tixtieq tgħix fiha u tixtieq tara dak ix-xorta ta' progress hija s-soċjetà li timmira biex ikun hemm dejjem inqas dbatija u sofferenza. U tirriforma l-istituzzjoni. Ma taħsibx li dik hija x-xewqa ta' kull bniedem li ma jkunx li hu bħala individwu qed ngħid. Issa nisseparaw speċa il-bniedem u l-istat u speċa il-poter u l-kirbar poter. Però ma taħsibx li kull individwu għandu din ix-xewqa li ma jsofrix b'mod inutli, ġifieri nifhem li hemm soċjetajiet fejn is-sagrifiċċju speċa huwa importanti. Imma huwa tip ta' sofferenza li huma jażlu li forsi ħatejnhom jgħaddu għal fażi transcendenti f'ħajthom, eċetera, eċetera. Però naħseb li l-bioloġija tagħna tiddetta li s-sofferenza lilna hija l-iktar, is-sofferenza inutli partikolarment, hija l-iktar ħaġa li aħna nistmerru. And I feel like that is the one philosophical truth li nista' norbot xi ħaġa magħha. Għadna qatt ma ltqajt ma' bniedem speċa f'sifirt ħafna. U għadna qatt ma ltqajt ma' bniedem li għadli ħajjena nħobb ta' nsofri inutilment. Ma vordiri hemm differenza bej. Naħseb li l-ebda bniedem ma jħu pjaċir isofri, vordiri. Allura stat aħjar minn ieħor mhux stat li jiżgura li dejjem aktar minn iċ-ċittadini tiegħu isofru inqas. Imma jiena dik niddistingwija mill-mod minn ħaġa oħra. Jiena għalija vordiri li jiena nsofri. All right, jiena ddejjaqni. Issa il-kwistjoni jekk jien niddejjaqx meta nara ħadd ieħor isofri. Dik hija l-xisimha, u jien ħsibtek se toħodni hemmhekk, se tgħidli isma' m'hemm xi ħaġa fin-natura tal-bniedem illi jagħmlu jirribatti, is-sofferenza xi ħaġa fin-natura tiegħu illi meta jara s-sofferenza vordiri jistmerra ddejqu, dak ngħidlek le m'hemm xejn fin-natura tal-bniedem illi ġalu. Jiena għalija l-bniedem, nibdew minn hawn. L-bniedem għalija huwa annimal soċjali. Huwa magħmul mis-soċjalizzazzjoni tiegħu. In other words, minn mod kif jitrabba u l-esperjenza tiegħu vordiri fis-soċjetà u fid-dinja li jkun għex fiha. Vordiri din l-idea illi hemm xi ħaġa ġofina, naturali, etc., illi tiddisponina dal-mod. Jiena ma naħseb. L-empatija taħseb li l-empatija hija xi ħaġa li aħna malma. Jien nemmen l-empatija hija l-kapaċità li inti tista' tidentifika ruħek, all right, ma' ħadd ieħor. Vordiri jiena inħoss l-uġieħ li tħoss int. U dik hija xi ħaġa illi fl-opinjoni tiegħi tiġi, dik hija xi ħaġa li hija xi ħaġa tal-immaġinazzjoni, vordiri immaġinazzjoni li hija żviluppata. Mhix xi ħaġa ta' argument. Ma li kieku jien bioloġikament m'għandix dik il-fakultà, is-soċjetà tista' ddum tipprova iġġan inħossa dik il-ħaġa, jekk jiena ma nistax m'għandix ir-receptors għaliha, biex jiena s-soċjetà tista' tipprova tgħallem nintir. Imma peress li m'għandix il-fakultà bioloġika, imma do you understand? There is something within me that is receptive to the idea of empathy. Issa, whether that needs to be, sorry, il-planning is. Mela, jekk dik il-ħaġa irrid b'xi mod biex ta' nħaddimha jew b'xi mod nħarreġa jista' jkun li vera,
Però, u għasin ċert li vera, speċa ma nafx l-istudju fuq il-trabi u għek, speċa ma nafx jgħidu dawk. Però il-fat li jina għandi dak il-potenzjal fija, jgħid li il-biologija tiegħi edha mamula wkoll biex jina jkolli l-empatija u nista' nara għal-fejn speċa bħala strateġija hija strateġija tajba li aħna nkunu empatiċi għal xulxin le, għax meta niġu speċa meta il-grupp tagħna, l-familja tagħna tiġi attakkata hija ngħidu biex tal jien inħossa lik tgħin li niddefendik u niddefendi allura l-grupp peress li aħna we are social beings. Ġifiri bl-istess mod ma temmenx li persuna jista' jitwieled psikopatiku pereżempju. Jista' jkollu dik it-tip ta' kondizzjoni iva. Jista' Allura mhux dik hija l-lack of that implicit in that li teżisti innate. ħaddieħor. Ifhem, jien m'iniex qed nidħol fuq kwestjoni ta' menti qed tajt inti stess, qed titkellem fuq xi ħaġa li hija x'tabal hija kondizzjoni, mhix kondizzjoni umana, hija kondizzjoni speċifika, all right, li hija kondizzjoni li hija marbuta. Hija patoloġija, mhix xi ħaġa umana, illi l-bniedem fih innifsu, fin-natura tiegħu għandu vordiri xi empatija li qiegħda ġo fih illi jħoss mod naturali. Jien ma naħsibx li huwa minnu dak. Jiena nemmen illi l-empatija hija xi ħaġa. Ovvjament jista' jkollok nies illi ma jħossux empatija xi huma psychopaths. Vordiri, allura ma jarawx bħala bniedem lilek, imma l-istess mod kif tista' all right, ma tarax il-ħadd ieħor bħala bniedem b'dak il-mod tista' tagħmilha wkoll kulturalment. Fis-sens li jista' jkun li jien pereżempju nies ta' kalur differenti minni għalija ma narhomx bħala bniedmin. Allura ma trattomx bħala bniedmin, m'għandix empatija magħhom, ibatu jsofru jerqu fuq il-baħar xi purtani. Imma dik hija mhix parti xi ħaġa parti mill-bioloġija tiegħi, hija parti mill-mod kif ġejt soċjalizzat, n-nies li għamilta magħhom, l-idejat li ġbart meta kont, il-mod kif tallimt, daw l-affarijiet hekk jiġu mhux għax hemm xi ħaġa ħażina fija bioloġikament, imma għalhekk jiena nemmen illi all right, apparti minn dawn in-nies li għandhom kondizzjonijiet mentali, vordiri li ma tistax tagħmel mod ieħor dawk bihom. Bħala bnidmin, all right, l-unika mod kif nistgħu nimprovjaw vordiri l-empatija li ħaddieħor hija billi nitalmuha. U għalfejn, mela aħna tngħidu li jeżisti fina il-potenzjal tal-empatija xi ma nistgħux nagħmluha. U imma dak il-potenzjal toħroġulna s-soċjetà. Jiena jekk id-dar. F'dan il-framework, għalfej eleġġejna li nagħmlu l-tfal tagħna jkunu aktar empatiċi. X'inhi l-valuta fiha dik? Ma l-empatiċi ma' min u ma' xiex u kif dik l-importanti. Jekk jiena meta twilet pereżempju trabbejt ġo familja fej li speċjenna fit-tortura l-annimali mhix problema. Dik jien hekk se nibda naħseb u hekk se nibda nġibruħi. Nara l-annimali nittorturom, għaliex, għax jiena ma nara l-ebda valur morali f'dawk l-annimali, għalli huma oġġetti. Però jeżistu pereżempju nies li jitwildu pereżempju familji razzisti, mbagħad u jiddeċidu li jisma' għandu għax is-soċjalizzazzjoni tmur lil mill-familja. Mhux hekk. Soċjalizzazzjoni mhix il-familja, mbagħad għandek l-esperjenza tad-dinja, inti tista' tispiċċa li l-ħsibijiet il-kultura tal-familja tiegħek tista' twarrabha u tgħid tisma' jiena dinha ma toġobniex din it-tip ta' ħajja li trabbejt fiha jien irid tip ta' ħajja differenti. Sapiens rajtu inti? Jista' jkun Sapiens ta' Harari? Sapiens jgħid, speċa jibda jiddeskrivi speċa dal-continuum fejn il-bniedem jibda juża il-mits bil-Malti ħraf. Miti. Ma jibda juża l-miti. Ma mhux miti as in mythology. Il-plural ta' ħrafa x'inhu bro? Ħrejjef. Da sej, bro, ħanżarma. Mela, jibda juża ħrejjef, mela fejn il-bniedem jibda juża ħrejjef biex dejjem iwessa iktar iċ-ċirku tal-empatija tiegħu. Allura speċa l-ewwel nibdew bil-ħrafa ta' pereżempju ir-reliġjon, it-tribu. Mela, ibni, aħna
din it-tribu. Tribu ma teżistix fin-natura, hija Hija konstrat. mod kif norganizzaw Organizzajna dan it-tribu, inti għal din it-tribu lest li tmut. U speċa, u batu jgħajlek li tul iż-żminijiet aktar madda, aktar dejjem dak iċ-ċirku kabbarniħ. Allura morna mit-tribu għal per eżempju għal reliġjon. Mela aħna l-Kristjani kollha miġġillin mal-Miżilmin u jekk xi ħadd imess il-ħuk Kristjan huwa fid-dmir tiegħek li inti u speċa dejjem tikber. Sa fl-aħħar mbagħad tmur lil mill-empatija u nibdew nemmnu pereżempju fil-mit tal-Peugeot, tan-Nike u dawn l-affarijiet. Jiena pereżempju meta konni qiegħed infassal il-kurrikulum tal-etika. Il-kors tal-etika, il-curriculum jiena sviluppajtu minn year 1 sa form 5 ordiri. Dik kienet waħda mill-affarijiet li konsidrajt ħafna. Għax aħna per eżempju ħafna drabi l-edukazzjoni etika morali hija mibnija fuq dialogu, diskussjoni fuq affarijiet, razzjonalizzazzjoni, tipprova tfiem u tipprova ta' Jiena naħseb illi xaġa bħall-empatija, per eżempju, dik mhux l-aħjar mod kif tista' tipperswadihom in-nies billi targumenta ġibilhom argumenti, ġibilhom statistiċi kemm niser u hekk. Jiena li l-iktar mod effettiv huwa billi tappella lejn l-immaġinazzjoni morali tagħhom. Fis-sens li norihom per eżempju ritratt jew stampa jew filmat ta' tarbija illi erqet fuq il-bahar u edha on the beach hemmhekk. Għalija, dik għandha ħafna iktar forza milli għandha biex jiena nrawwem empatija mill-argumenti kollha li nista' nġib. Ħafna drabi dik hija xi ħaġa li tallimt minn Rousseau, mill-filosofu. Illi ħafna drabi il-mod kif inti l-iktar li tista' tallima ħaġa li turija. Per eżempju, fil-edukazzjoni ta' Emil, fil-ktib tiegħu Rousseau, il-mod kif jgħalmu fuq il-moralità huwa li jieħdu dak il-postijiet sa vordiri it's questionable. Fejn isibatow? Għaliex ħadu drogi, vordiri sptarijiet, ħabsijiet, postijiet bħal daw. Biex inti tara vordiri bajnejk, għax illi inti tipprova tipperswadi u tajdlu, dan kienet dak il-ħsib ta' Rousseau. Illi bnidem tipprova tajdlu, isma' ktamel ek ta' jistejġi l-ek u t-argumenta u tipprova ġalu jgħal. There's nothing replaces, vordiri, li inti xaħġa tippreżenta b'mod li huwa viżwali jew inkella li huwa, Vordiri, l-empatija naħseb illi dik waħda mill-mod kieku n-nies jaraw u jesperjenzaw iżjed id-batijiet tan nies oħrajn. Għalija dak huwa l-iktar mod effettiv li inti bniedem iġibu jempatizza magħhom billi torihom jien ma nafx jiena nara ċerti adverts fuq. Naqbel ħafna miegħek u di tat-tarbija tere, speċjali kienet immaġni li reċentament kienet reċentament forsi xi ftit snilu li kienet weġġat il-ħafna nies. Imma pereżempju li immaġni bħal dik tqanqal daqshekk emozzjoni. Ma taħsibx li hija evidenza li speċta hemm ċertu empatija universali, anka forsi mnisla mill-bioloġija li aħna bħala bnedmin bix-xewqa tagħna bħal kull esseri f'wiċċ din id-dinja għandna din ix-xewqa li l-ġeni tar-razza tagħna jkomplu jidwu fil-ġenerazzjoni li jmiss. Allura meta naraw it-tfal li weġġew biex nħossuha iktar għax hemm xi ħaġa fil-programmazzjoni tagħna li tgħidilna t-tfal huma vulnerabbli u huma l-ġejjieni tal-ispeċi tagħna. Din hija xi ħaġa li jiena vera ħassejta meta kelli tfal. Speċna ma kontx partikolarment lest biex ikolli tfal. Imma mbagħad la darba kelli tfal jisu faqqa switch. U speċa kelli an endless amount of empathy għal din il-kreatura li torqot la tħalli li norqot. Speċa li kienet xaġa oħra konna naqbad nitfaħa fil-lift, nafas majna stum bat naraw. Imma il-livell ta' paċenzja li kelli magħha, il-livell ta' empatija, ma kien hemm xejn li speċa li kienet xaġa li ħadd tallimni, kienet xi ħaġa li ġiet a purely biological response. Ma vordirija xi ħaġa tajt biological response li hija universali għall-umanità.
U xek, kettajt int? Le, qed nistaqsi. Il-bnidmin kollha vordiri jħossu għadi, kettajt int. Le, Għalix l-evidenza mhix hija kontra, u forsi hemm daw li konna ngħidu l-ewwel ġifieri daw iċ-xriki ta' minu, naħseb li jien hemm iċ-xriki ta' minu uman. U di wkoll Harari jagħmel allużjoni għaliha. Fej u jgħid li speċi l-ewwel nies fil-fatt li nafu dwarhom kienu jsejħulhom lilhom infushom in-nies. U n-nies kollha li kienu mhux fil-tribu tagħhom kienu il-mhux nies. U speċi naħseb dik hija xi ħaġa li hija. Ma għin dik hija xi ħaġa kulturali, le? Għamin il-mod kif aħna niddefinixxu l-uman, vordiri hija xi ħaġa kulturali. Kien hemm żmien. X'inhu l-uman għalik? Hemm xi ħaġa li hija l-uman li hija definizzjoni oġġettiva ta' x'inhu uman? Jiena nemmen, vordiri, illi l-bnidmin hemm affarijiet, vordiri, illi jaqsmu bejnietom, they share in common, okay? U tista' tgħidilha bażikament il-kondizzjoni umana daw l-affarijiet that they share in common. Imma mbagħad naħseb meta niġu biex ma ġeneriċi ħafna, meta niġu għassi u no, all right, fejn l-affarijiet verament huma importanti vordiri f'sitwazzjoni differenti tal-ħajja li hemm b'nies u vordiri konkreti vera u raġu soċjetajiet differenti, kulturi u affarijiet bħal dawn. Jien nemmen li mbagħad il-mod kif inti all right, titraduċi dawn l-affarijiet huwa għax inti tinterpretom. Il-valuri li bihom tinterpreta l-affarijiet huwa differenti minn kultura għal kultura. Vordiri jista' jien nemmen per eżempju illi probabbilment hija illi nieħdu xi ħaġa bħall-ħbiberija, nemmen illi l-ħbiberija probabbilment issiba fis-soċjetajiet kollha. Imma l-mod kif imbagħad tifhem fuqha, kif tifhem il-ħbiberija, x'tip ta' relazzjonijiet, all right, iddaħħal taħt il-kunċett ta' ħbiberija. U kif vordiri x'tip ta' attivitajiet il-ħbiberija, naħseb li dik tvarja mal-kulturi. Vordiri anke jekk hemm affarijiet bażiċi kif qed tajt int, all right, fil-natura tagħna, dawk l-affarijiet bażiċi mbagħad iridu jiġu interpretati meta niġu biex inwettquhom u l-interpretazzjoni li hija differenti, li hija kulturali. Kulturali, eżatt. Imma l-interpretazzjoni, dak huwa l-punti għajk fuq l-oġġettiv, l-interpretazzjoni hija parti minna bħala bnidmin. Aħna dejjem kollox ninterpretaw. Bodi li m'għandniex aċċess għal xejn madwarna illi mhijiex via l-interpretazzjoni tagħna tagħha. Jien ma nistax nkun naf x'inhu il-verità perfetta jekk ma mhix parti mill-esperjenza tal-umanità, vordiri. Ma, aħna t-najdu li inti għandek daw il-kreaturi bioloġiċi li aħna nsejħulhom il-bnedmin u l-bnedmin peress li huma anka ħlejja suġġettivi li jistgħu jimmaġinaw joħolqu l-kulturi biex permezz tagħhom spex ta' ikunu jistgħu jinteraġixxu ma' xulxin, jinħolqu l-normi, jinħolqu it-twemmin, eċetera, eċetera, spex ta'. X'informa għajr il-bioloġija, din il-mistoqsija, mela għajr il-bioloġija ta' daw il-kreaturi li huma aħna, x'informa l-imxorta ta' kultura ħanaslu għalija? L-istorja. Imma l-istorja minn ximkien bdiet. L-istorja. Imma bdiet differenti għal kulħadd. Ma kienx hemm xi storja komuni għall-umanità, illi kulħadd imbagħad ħareġ minnha, stejjer differenti. Huma l-istejjer li aħna nafu dwarna bħala nies. Fil-fatt hija importanti li meta nħarsu lejn kunċetti, per eżempju, jekk aħna l-business tal-filosofija bil-kunċetti, aħna rridu nħarsu lejn l-istorja tagħhom dawk il-kunċetti. Per eżempju, nagħtik eżempju, għax semmejt il-Foucault qabel. Per eżempju, l-kunċett ta' ġen. All right? Il-kunċett ta' ġen dejjem kien jeżisti. Le. Le, ġen kien jeżisti? Le.
I mean, dawk li l-lum li definixuhom bħala nies imġienen kienu jeżistu minn dejjem kważi. Imma qabel kienu jħarsu lejhom bħala jew kienu xietan fihom, jew kienu jkollhom xi preżenza ġo fihom, jew kienu jkunu eċċentriċi ħafna. Fordiri il-kunċett ta' ġen li għandna llum, fordiri, illi dawn huma nies isma' li rridu npoġġuhom ġo sptarijiet. All right? Foucault jibda fuq din il-ship of fools li kienet teżisti fil-Medioevo li kienu jpoġġuhom fuq vapur iduru ma kullum kien harmless ma mwet idejqu lil ħadd imma illum konna Vordiri dik huwa kunċett ta' ġen. Allura mbagħad jiżviluppa kollox l-istituzzjonijiet biex titritja, ix-xjenzi imma beda x'imkien. Issa l-mistoqsija importanti ta' Foucault fina l-kas la bat Foucault l-lum. By the way, huwa wieħed mill-filosofi li iktar interessanti da' żminijiet u ktibt ħafna fuq. Għal Foucault vordiri, jekk aħna rridu importanti mhux biss li nħarsu lura, imma nsaqsu l-mistoqsija. Għala, per eżempju, għaliex, all right, is-sesswalità għandu ħafna fuq għadi u kol. Foucault kien gay, bordiri, kien parti fil-fat, kien wieħed minn dawk li sfortunati li miet fil-1980s meta Blades kien għadu mawx enough knowledge fuqa, kien marit, bordiri Blades, ħadd ma kien jaf, li kien AIDS, bordiri għax kien għadu kmini, il-marda kienet għada kmini, kien jisol, jirqa, sintomi kollha l-lum il-ġurnata mill-ewwel jidentifikawhom u kien spiċċa meta miet bordiri miet Blades u laqas kienu ċerti biex miet at for a certain time, mbagħad ovvjament saret ċara illi kien Blades. Imma hu mistoqsija importanti tiegħu kienet, bordi kien jgħix ħajja daqsxejn permissiva so kien California u postijiet. Il-mistoqsija tiegħu kienet meta il-sessualità saret xi ħaġa importanti, xi ħaġa illi pereżempju ta' moral concern, dejjem kienet ta' moral concern meta n-nies bdew jinkwetaw u jaraw ċerti atti bħala immorali li jiġu kundannabbli u dal-affarijiet, vedi minn fejn bdieti. U permess ta' l-riċerka kbira li jagħmel fuq l-istorja vordiri, mill-antikità sal-lum, vordiri l-istorja tal-kulturi vordiri minn dak iż-żmien law. I mean, seta jidentifika żmien u seta jara x'kienu r-raġunijiet issa minn dak iż-żmien. Għaliex ġarek. U mbagħad kif żviluppaw l-affarijiet. U li mhux dejjem is-sesswalità kienet problema. Kwestjoni morali. Per eżempju għana hija komuni u common knowledge. I mean, fis-soċjetà ta' Plato, ta' Platun u ta' Sokrati u Aristotle, I mean, l-omosessualità, speċjalment ma' tfal, ma' boys, kienet komuni, kienet parti mill-ħajja tagħhom, ma kienx ħarsu leha bħala xi ħaġa mhix naturali u whatever. Kien ħarsu leha hekk, vordiri, bħala parti, mill-ħajja normali, mill-attività sessuali tagħhom normali, vordiri, allura x'ġara biex nbiddel da kollu, you know? Hemm ktieb ta' tfakkarni fih ta' J.D. Unwin, ma nafx għax ma jitbih dal-antropologu. Antropologu ta' 30s minn għalija xi 32 kitab ktieb jismu Lemit fit-36. Kiteb jismu Sex and Culture minn għalija. Da kien antropologu insomma ta' kien lettur kemm Cambridge u kemm Oxford dak iż-żmien. U għamel u kiteb dan ktib hija Sex and Culture, ġibt waħda tajba llum. Fej bażikament da studja xi 80 soċjetà fuq medda ta' xi 5000 sena u beda jiġbed korrelazzjoni li disclaimer mux kawzalità. Fej u jibda jara li kull meta s-sess jibda jisir ħafna iktar speċa hemm isu spettrum ta' kemm hu permessibbli s-sess. U jisa there is a sweet spot. Meta mbagħad tinqabeż dik is-sweet spot fejn is-sess isir wisq permessibbli, is-soċjetà tiddeġenera b'ċertu mod u eventwalment jew timplodi, jew nkella tiġi soċjetà li tkun iktar konservattiva minna
taħkima u tisparixxi tiġi spiex ta' nullifikata mill-kolonizzatur. U fil-fatt ukoll hu jagħmel ħafna aċċenn għall-importanza spiex ta' jekk soċjetà ikollha family units li huma b'saħħithom ġeneralment l-istorja tixed li tkun soċjetà ħafna iktar b'saħħitha. Tit kafe? No, thank you. No, thank you. Nieħu espresso u nieħu stretta. Jek jogħġbok. Mela, tippermettili sekonda żgħira, forsi kan twila, kemm mur sal-kamra baxxa, nkomplu. Press li teacher u hekk naf li suppost ma li idejja. Għalfejn sirt patrun? Sirt patrun, għan biex taraġġu għandu xirot nejbirra, għamina diffiċli, so I figured out li 5 euro ma t-nejbirra, so you know it. Poddati bħal dawn, bżonnom li s-suq ħieles mux sejħallas għalihom u probabbilment laqqas il-gvern. Allura xi ħadd irid ikun. Xar ta' sħubija jiswini ftit żejr iktar minn kafe, wieħed minn barra, però fuq not iktar ħanejdu hekk serja għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast u kont bdejt nara mill-bidu. Kien hemm il-podcast ta' Marka Milleri, kien maqsum fit-tliet biċċiet. U t-tlet biċċa kienet fuq Patreon biss. U dak kien biex ngħid il-verità l-aħħar imbottatura li kelli bżonn biex nidħol bħala patrun. U mbagħad bqajt hemmhekk jiġifieri l-kontenut esklusiv li minnu għall patruni huwa ta' valur verament għal flusek. Xi kultant jgħidu xi ħaġa fuq il-podcast tkolltilhom qabel u ma jaraw wara fuq YouTube u jgħidu ma kif kont taf. Naħseb li l-pajjiż għandu bżonn dak il-fertilizzant li qed jitfgħu dal-poddati għax hawn nixfa tremenda. Isu kien hemm ħassejt il-bżonn li jkun hawn komunità li tisma' mhux biex tirrispondi imma biex titgħallem. U għandna bżonn naħseb nitgħallmu nisimgħu biex nitgħallmu mhux nisimgħu biex nirrispondu. Affarijiet bħal ma jagħmel John li jkollu nies li actually qed jgħinu dan it-tip ta' proġett, it's an actual need biex affarijiet hekk actually jirnexxu dak kif. Is-sodisfazzjon tiegħi hu li tajt għal xi ħaġa li toġobni minn jeddi. Mela, għadli ħsib minn moħħi fuq l-idea tal-progressu kemm sirna ħafna iktar empatiċi u inklusivi fl-empatija tagħna bħala speċi. U hemm korrelazzjoni forsi interessanti li daw l-aħħar mit-sena il-livell ta' testosteron fil-umanità aktar ma jmur aktar qed jonqos, ġifieri pereżempju on average aħna għandna nofs it-testosteron li kellhom missirietna u missiriethom kellhom nofs it-testosteron biex tibqa' żejrek. Daw x'mossiet tagħmel. Inkwetanti. Le, anke kien hemm artikli vari fuq The Economist, ġifieri. U ovvjament testosteron huwa dak li jagħmlek aggressiv, dak li jagħmlek dominanti, dak li jagħmlek spiex ta' ħafna iktar komdu bil-vjolenza. U forsi jista' jkun hemm dik il-korrelazzjoni again bejn il-bioloġija. Jiena il-fema tiegħi li hemm feedback loop bejn il-kultura li tinforma l-bioloġija u l-bioloġija li tinforma l-kultura u spiex ta' jinforma wieħed il-ieħor. Isma' ħanaqbad naqra din it-taħdida filosofika u nqarabana iktar lejn xtutna. Aħna ħantik l-analiżi tiegħi ta' dan il-pajjiż speċa kif naraħ f'termini ta' ħsieb kritiku. Għansi ħanabat lat wieħed, biex jena narana ħafna drabi li aħna poplu ta' dottrina najdela jena, li aħna l-ewel biex kellna minn kolonizzana u jgħedilna kif għanna naħsbu, mbagħad biex dak il-fakku ta' sieb la darba biex għaddejni għal-knisja, mbagħad mill-knisja għaddejni għal-politiċi. L-ewel net, taqbel li aħna bħala poplu iktar faċli tindottrinana jew għandna iktar proklività għall-indottrinazzjoni minn popli oħrajn? Ma naħsibx li hija xi ħaġa fin-natura tagħna, naħseb li hija xi ħaġa fil-kultura tagħna, fl-istorja tagħna. Jekk inti trid. Pereżempju waħda mill-affarijiet illi jiena lija kienet traġika għal Malta, alla volja naf li ħadd ieħor jaħsibha mod ieħor,
hija kif l-illuminizmu ma wasalx Malta, jew wasal Vordiri vera bit-taqtir u ftit. Għaliex għax kien hawn Vordiri resistenza kbira, alright, għall-idejat tal-li qed nitkellem fuq l-Enlightenment hawnhekk, Vordiri ta' 18, 17, 18 century. Dawk l-idejat kollha kienu ċensurati. Vordiri, allura inti dik il-biċċa xogħol illi inti tagħti l-importanza li raġuni li xjenza dawn l-affarijiet hekk, Vordiri, illi ġew mal-illuminizmu, the age of reason dat l-affarijiet hekk. Dak qabizna lilna Malta. Qabizna. U jiena ħoss li dak kien Vordiri waħda mill-affarijiet fejn b'xi mod jew ieħor influenza xtabba ta' l-iżvilupp tal-poplu Malti li huwa pjuttost tradizzjonalist, li huwa pjuttost xtabba tajt ħafna drabi huwa wkoll tribali u naħseb illi dik kienet perjodu illi il-nuqqas tiegħu qatt ma kellna Enlightenment Maltija għaw Malta, kif kien hemm f'pajjiżi kien hemm French Enlightenment, German Enlightenment, English Enlightenment. F'kull pajjiż b'xi mod jew ieħor, orajt daħal l-illuminizmu. Malta kien kombattut b'mod effiċjenti ħafna Vordiri, mill-kavallieri, mill-Knisja Vordiri, assolutament Vordiri anki l-ideat tagħhom daw. Jien niftakar meta kont tifel pereżempju, tkun ġuvni, rrit naqra li Rousseau. Rousseau kien fuq l-index. Dak iż-żmien, kien hawn index Malta. Alright, li biex inti taqrom ċerta kodba li kienu fuq l-index, tiġib il-permess. X'inhu index? Il-Knisja kienet toħroġ lista ta' kodba illi ma stax taqrom. Ħlief bil-permess speċjali Vordiri ta' U l-permess minn jtijulek? Il-Kurja, l-isqof, whoever. Ngħidu l-imsnin qed ngħidu. Jien qed ngħid Vordiri l-index kien għadu jeżisti sa' 60s. Kemm ma napprezzawhom xogħol affarijiet madonna, timmaġna. X'limitazzjonijiet fuq l bitta xogħol anki fuq kollox. Anki xi ddaħħal x'ma ddaħħalx, kodba ddaħħal x'todba taqra Vordiri. Kien hawn ċensura kbira. Fil-posta pereżempju kien jiftħulu jekk ikollok pakkett kodba kienu jiftħulek. U kienu ċerta, u ma kienux Vordiri neċessarjament kodba ta' pornografija, ma kienu kodba li setaw kienu b'xi mod jew ieħor kontroversjali u whatever is, kienu jinfetħu. Vordiri u b'xi mod kienu ta' teddida. Mbagħad kellek id-dritt jekk trid li tappella. Li kien hemm bord apposta li Vordiri kien japprova jew ma japprovax dak li inti għandek dritt taqra. Vordiri kien ħafna minn din it-tip ta' ċensura. Ġifieri ir-raġuni li aħna jew almenu waħda minn raġunijiet li aħna daqshekk tribalistiċi element qawwi ta' fanatiżmu huwa sforz li qatt ma kellna l-enlightenment. Għalfej l-insularità tagħna li dejjem iddefendejna. Li dejjem iddefendejna xiex l-Knisja tkompli speċta tikmanda, biex għalfej. Femel dak kien marruf. L-idea kienet li daw kienu ħsibijiet perikolużi. Allura rridu jiġu b'xi mod jew kontrollati, rridu jiġu mid-ġilda, anke il-films kienu jgħaddu minn bord ta' ċensura. Dak anka sa' reċenti manka il-bord ta' ċensura kellek anka niftakar il-plejs ta' missieri kien jiġi ta' ċensura biex jara l-plejs tal-aħħar u dik ix-xena. Mhux hekk. Dik sa' reċenti ħafna. Il-KRS kienet uħsib u xekk il-ċensura. Le, KRS sa fejna fin kienet toħroġ. Le, kien hemm bord ta' ċensura tal-gvern. Il-KRS kienet tagħti pariri, kienet tikklassifika l-affarijiet skont Vordiri dawn mhux aċċettabbli, dawn huma l-kbar, dawn huma żgħar, dawn huma. Ma mbagħad il-bord fl-aħħar tuħu deċiżjoni. X'inhi r-raġuni li għandna konna daqshekk effiċjenti li jirnexxielna niġġieldu l-enlightenment? Huwa il-Knisja kellha priża daqshekk kbira fuq is-soċjetà?
dik kienet parti mir-raġuni, imma ir-raġuni, ovvjament dik kienet ir-raġuni fundamentali, bordiri. Imma kienet ukoll għaliex dak iż-żmien kien ħafna iktar faċli millum biex tikkontrolla l-idejat u l-affarja minn lu għanna, l-internet għanna kollox, imma f'dak l-żmien il-ktib kien kollox jew inkella il-performance fuq il-palk, jew inkella jien niftakar, da per eżempju, u fumrazzjoni dal-aħħar intqajt magħha ma niftakarx li ma sena eżatt kienet, niftakar il-moviment għaw mill-letterarju li forsi smajtu bih. Le, il-moviment? Għaw minn letterarju. Le, figejt. Ignorant, da tal-Mohawk. Le, I mean, importanti li dem ikun jafum daw. Jena lekket nil-taqa minna, jaku għalli tal-inġar. I mean, il-moviment għaw minn letterarju kien żviluppat fil-60s, wordiri, kien hemm grupp ta' poeti zaza dak iż-żmien, illi marru kontra tradizzjonijiet, marru kontra il-tip ta' poezija konservativa, illi eloġi l-patria, fuq l-imħabbar ċertu romantiċizmu. Għamin qed nitkellem fuq poeti l-kulħat jaf bihom ta' kważi, għamin nisma' Mario Azzopardi, Viktor Fenek, Oliver Frigieri, Daniel Massa, Bordiri, daw ħalqu moviment, Bordiri, anki biex jitellaw il-drammi u affarijiet. U għamin il-moviment għaw minn letterarju kellu rezistenza kbira dak iż-żmien, u niftakar darba minnhom kienu organizzaw serata l-Manuel. U kienet serata letterarja, bordiri raw xogħlijiet ta' awturi differenti, u kien hemm programm illi kien bordiri imħabbar minn qabel. U niftakar qabel ma bdiet serata fil-għaxija kien ħareġ il-Komper dak iż-żmien u kien ħabbar li hemm tibdiliet bordiri fil-programm. Għaliex kien hemm ċerti siltiet, poeziji u affarijiet illi il-bord ta' ċensura tal-Manuel kien oġġezzjona kontrihom. Allura kienu eliminati, niftakar biċċa ta' Mario Azzopardi, biċċa ta' Daniel fuq il-abort kienet. Vordiri, dik kienet it-tip ta' klima dak iż-żmien, vordiri illi dak kollu li b'xi mod jew ieħor jista' jeddet l-status quo. All right, I mean kien anki vordiri għall-ewwel gwerra sħiħa saret kontrihom anki meta daħlet l-arti moderna f'Malta ma daħlet ċekta, daħlet vordiri kontroversi kbar dawn ħalqu fis-60s inħalqu 50s u 60s inħalqu bordiri kontroversi barra kien hawn ċensura qawwija ħafna. U minkejja ma dal-impenn kollu li qed tissemeta daw l-artisti dal-kittieba dal-poeti. Xorta qatt ma kellna dan il-perjodu ta' tidwil jew speċa kien huma dan it-trickle effect li kont qed talludi għalih l-ewwel speċa isma' daħal imma bil-biċċier speċa bis-serqa qatt ma sar narrattiva. Jiena naħseb dak kienu l-ewwel sinjali ta' protesta. Ħafna mill-poezija kienet tkun poezija ta' protesta. Għamien ma kienx unika għal Malta, fis-sittinijiet il-poezija ta' protesta kienet komuni, kullum kien. Għamien dak kien iż-żminijiet tal-gwerra tal-Vietnam, meta għamu l-istudenti kontra is-sistema Pariġi u ħafna postijiet fl-Ewropa, kien hemm din it-tip ta' insikurtà soċjali u ħafna minnhom kienet mibnija fuq protesta fuq is-sistema politika u soċjali li kien hemm f'dak iż-żminijiet. U kienu għajmin jiena li naħseb li dawk kienu l-ewwel vera challenges tangibbli fid-dinja tal-kultura ġraw, bordiri fid-dinja tal-arti u fid-dinja tal-letteratura daqsxejn iktar tard. L-ewwel challenges għal-ħsieb dominanti tal-status quo li kienaw dak iż-żmien, dak il-konservattizmu li kienaw. Għammin hemmhekk bdew jiġu challenge daw il-poeti pereżempju kienu imnebħin minn sorsi differenti, minn poeti Amerikani, minn poeti Russi, minn poeti minnaw. Iktar internazzjonali u iktar niftakar poezija skandaluża ta' Mario Azzopardi fuq l-assedju l-kbir, kien nisemma l-assedju l-kbir, u għalmela t-torok
ma mitux hemmhekk ukoll, tal-fejn nikglorifikaw l-assedju bida, tip ta' affarijiet, vordiri kien hemm ċertu u kien moviment, vordiri popolari kien dak kien naħseb l-iktar żmien meta il-poeżija f'Malta biat il-kopja kienu joħorġu kodba tal-poeziji ġeneralment kienu jkunu shared bej awturi, kienu xi 2 jew 4 whatever it is, u kienu ħafna drabi, jibijaw 1000 kopja, mur 1000 kopja ta' ktib ta' poezija llum, ma vordiri ma dak iż-żmien, u kienu ħafna vordiri l-establishment letterarja f'Malta r-Ritaljatu kienu gwerra sħiħa vordiri fuq il-gazzetti u affarijiet, kienu ħafna kontroversi. Ma dak huma l-ewwel. U naħseb li, dik tallimna xi ħaġa x'anki pereżempju jekk tares fuq livell ta' l-Ewropa, x'ġara l-Ewropa, vordiri. L-ewwel moviment li verament beda jiftaħ it-triq kien ir-Rinaxximent. Vordiri, u r-Rinaxximent fil-arti, fil-letteratura, fil-mużika, anki vordiri f'affarijiet oħra, ma ir-Rinaxximent, u naħseb f'Malta, il-kultura kellha dan tip ta' sem ukoll. Dilli biex tiftax bdew jiġu mdaħlin mbagħad vordiri il-teatru beda jinkiteb mod differenti, bħal Francis Zebeyer u x'nafien, illi kienet temi li qabel ma kienux jitrattawhom. L-artist spiex ta' part mill-rwol tiegħu huwa li jgħin l-udjenza timmaġina, jgħin l-udjenza timmaġina realtà differenti u ħafna mid-drabi l-artist ikun immaġinattiv minnu nnifsu, allura jkun jista' jispjega li smem hemm mod ieħor għajr li tkun kreattiv huwa f'sens li tkun kritiku. Voli ma jien anki din kienet saret speċi jien nafx taqbad tajt truism f'Malta. Anke il-sistema edukattiva tagħna. Il-sistema edukattiva tagħna ma kienx tikkoraġġixxi l-tfal biex jaħsbu b'moħħhom. Jew ikunu kritiċi llum il-ġurnata fuq il-glorifikazzjoni ta' critical thinking. Kif inti din ma kienx dak iż-żmien, tittamel timxi skont ċerti strutturi li kienu imposti anki kif tagħmel jitnaf tikteb fuq pitazz pereżempju fejn tagħmel id-data kemm tagħmel il-marġini wiesa x'sistema trid tuża biex tikteb kollox kien parti vordiri kontrollat. Vordiri taqbad fuq il-livell ieħor tara xi ħadd bħal Paolo Freire l-edukatur jgħidilha mhux edukazzjoni, domestikazzjoni kienet, l-edukazzjoni sistema tagħna kienet domestikazzjoni. Ma kienx tinkoraġġixxi, kienet tinkoraġġixxi l-awtorità tal-allim u ma kienx tinkoraġġixxi lill-istudenti b'xi mod jew ieħor ikunu protagonisti jew ikunu parti mill-proċess edukattiv tagħhom dan affarijiet lillum il-ġurnata. U fil-fatt issa speċi qed naraw in-numri ta' nies li jitlu fil-Knisja jonqsu. L-aħħar elezzjoni kellna l-iktar voter turnout baxxa minn 1966. Jiġifieri għalija dan huwa xhieda ta' poplu li qiegħed jaħseb iktar u forsi li maċċandu dik ir-reverenza għal dawn l-allat. Yes, ma naħseb li parti dik importanti illi ma jkunx hemm referenza għall-Alla. Hemmhekk biss ma tista' tibda taħseb mod differenti u ma tibżax illi inti tesprimi qegħdin speċa mixin lejn dik id-direzzjoni. In essence, ma naħseb illi bħalissa qegħdin fi-stat daqsxejn intermedjarju. Illi mxejna lejn dik id-direzzjoni ma għadna ma tallimniex illi dik id-direzzjoni hija importanti imma inti trid imbagħad temperit moderazzjoni. Fakkarni ħafna biex inħoss li qegħdin f'dal punt ta' tranzizzjoni eżatt bħalek. U fakkarni ħafna f'dak il-sentenza insomma dik il-quote kollha ta' Nietzsche meta jibda jitkellem fuq God is dead. U jgħidlek speċa God is dead u speċa għandu dal-inkwiet kważi li God is dead li minkejja li kważi kellna bżonn noqtluh il-Alla, però mbagħad fil-vojt li ħall-Alla x'se nitfgħu. U speċa dal-inkwiet huwa naqra wkoll
l-inkwiet tiegħi li speċa kellna moral framework bil-tajjeb u l-ħafna ħażin u l-oppressjoni li speċa għamlu speċa dawk il-bnadi konservattivi. Però issa la neħħejnieh dal-moral framework u ħallejna l-vojt. Il-moral framework il-ġdid. X'inhuwa? Bħalissa li nista' nara huwa li kważi l-flus saru għalla. U speċta hija l-kirba għal-status u flus li jinformaw il-mod kif jien nġib ruħi f'Malta. Ma nafx taħseb inti. Ma nafx imma, all right, jien naqbel miegħek Bordiri, ma ħadi Bordiri tip ta' analiżi li ma naqbilx li bil-forsi rid ikollok ċentru. Bordiri point of reference, Bordiri. Ħaġa nibdew minna, I mean, Nietzsche meta kien jgħid God is dead, mhux God, Bordiri li kif jemnu n-nies, Bordiri, mhux God dak, il-God li hija kontradizzjoni li tajt li God is dead jekk inti għax God huwa etern. From that point. Mhux l-idea teoloġika ta' God, imma l-idea Bordiri ta' li propjament li jkun hemm xi ħaġa li tigverna single point basically illi tigverna li żomm kollox flimkien ċentru. ċentru. Reliġjon għal ħafna żmien kien dak iċ-ċentru. Taqbel ma l-sibtija li dak speċa kienet jipponta lej moral framework? Jien naħseb li kien qiegħed jgħid Nietzsche huwa illi ċ-ċivilizzazzjoni Bordiri dejjem kellha ċentru, a center, not so much a framework, a center, illi kien iżomm kollox il-pluralizmu biex ngħidulu hekk l-idejat differenti flimkien. Kien jaqadhom, all right, kien hemm kellek a common point of reference. Dina bħal speċi naf meta nitkellmu fuq l-etika, fuq il-moralità. I mean, dari f'Malta, per eżempju, il-kwistjonijiet morali kollha li kienu jeżistu, in-nies kienu jirriżolvuhom billi ħarsu lejn l-awtorità tal-Knisja bażikament u xtajt il-Knisja fuq dik. Issa li jiġri huwa li inti darba twarraba dik. All right? Kif qed tajt int. I mean, x'inhu reference point imbagħad? Il-mistoqsija jekk għandek xi kollok reference point, jekk għandek bżonn reference point, jekk għandek bżonn narrattiva, a grand narrative, kif jgħidilha Lyotard, illi torbot kollox flimkien. Jien ma naħsibx li għandek bżonna dik. Jiena naħseb. Ma bħala bniedem etiku inti għandek moral framework. Of course. Tiegħi. Tiegħek. U nixxerjaħ ma' ħafna nies, naqsmu ħafna nies. Ma taħsib li you'd be in a lot of trouble imma jekk inti jkollok dal-ethical framework, dal-għodu kont qed ngħidlek fuq il-ġrajja mat-tifel tiegħi pereżempju. Imma ma taħsib li you would run into a lot of trouble jekk inti jkollok ethical framework fej taħseb li pereżempju il-vjolenza mhijiex tajba. Però parti oħra fis-soċjetà li temmen il-kenet nistgħu nsawtu u noħdu l-dar mhux problema. Ma taħsibx li għandna bżonn dik il-narrativa u bikwita biex kollha nkunu qed nifhmu li isma' kif inġibu ruħna ma' xulxin u da l-elenku ta' parametri u permezz tagħhom speċa nistgħu we can interface. Jiena nemmen li l-ebda soċjetà ma tista' teżisti laqas teżisti jekk ma jkollix Bordiri ikollix regoli illi jkunu il-konvenzjonijiet illi tirrikonoxxi dik is-soċjetà. Bordiri inti dejjem għandek bżonn regoli morali, is-soċjetà on the social level. L-importanti kif inti taħdem bihom dawk. Jekk inti tawżhom u tajt isma' dawn, kulħadd irid jemmen hekk, kulħadd irid ikollu dawn il-valuri, kulħadd irid jipprattika l-ħajja tiegħu b'dan il-mod, all right? U that's it. Jien li qiegħed ngħid huwa illi għandek bżonna dik fuq il-livell soċjali, imma għandek bżonn ukoll nies, all right, li jaħsbu differenti, li challengeaw dik il-framework li qed issemmi int biex li challengeaw il-konvenzjonijiet, all right, għax iż-żmien jinbidel, Bordiri, li kieku ma kienx hemm nies li challengeaw il-xtaqbad tajt il-ċensura Malta, konna nibqgħu niċċensuraw u nibqgħu. Jekk kun hemm nies li ma saqsowx mistoqsijiet fuq pereżempju il-mudell ta' familja illi konna nemnu li huwa universali Malta, etc. Konna nibqgħu ma kienx tiżviluppa il-mod kif naħsbu llum il-ġurnata hija differenti. Ma tfissirx li inti għandek ikollok anarkija jew suġġettivizmu.
Għalhekk jien għalija l-iktar ħaġa, meta jien nipprova nispjega, all right, għaliex li jiġri huwa li għaw dan in-nuqqas vordiri taqbil fuq ħafna issues morali, li għadu jeżisti sal-lum il-ġurnata. Jiena vordiri għalija dik hija id-distinzjoni hija waħda kulturali. Ġifieri inti qed li li ikun hemm a grand narrative, però dik il-grand narrative trid ma tkunx monolitika u f'moħħa dejjema li hija xi ħaġa li tista' tiġi sfidata u mġedda. Yes. Agreed 100%. Irid ikollok bażi. U naħseb li importanti li. U li kollha l-lodda fiha biex appuntu tiġi sfidata. Il-demokrazija. Eżattament, dik hija that's it. Eżattament, inti rid ikollok lodda u rid ikollok istituzzjonijiet li jippermettu din it-tip ta' ħaġa. Jekk inti jkollok vordiri jiena f'ċensura totali fuq l-idejati jew whatever. Għat minn set meċi, jekk inti ma jkollok l-odda ta' jenna fil-li ta' libertà tal-espressjoni u l-affarijiet bħal dawk irridu jeżistu, irridu nkun parti mill-istituzzjonijiet tagħna. Bħal dritt li inti għandek li tgħix is-sesswalità tiegħek. Għamil di kienet xi ħaġa li kienet irrikonoxxuta minn dejjem laqas xejn. Kulħadd jaf kemm kienu jiġu persegwitati nies illi kienu sesswalment differenti. Jew inkella vordi li s-sesswalità tagħhom kienet differenti, u l-istil ta' ħajja tagħhom kienet differenti, mhux normali. Dina bħal żmien meta kont nagħllem jien l-iskola, all right, tfal li mhux sejrin tajjeb, fl-iskola, x'in il-problema? Mhux immotivati. Il-vordiri il-problema hija tagħhom. Mhux il-proprjetà, il-problema mhux ta' soċjetà u tal-iskejjel u tat-tip ta' skejjel li għandna, illi ma jimmotivawhomx, imma problemi hija tagħhom, hija intrinsika, hija vordiri mhumiex motivati, hemm xi ħaġa fihom nieqsa, il-motivazzjoni. U inti temmen li hija s-sistema li tkun qed tonqos f'dak il-każ. Definitely, dejjem kienet jiena kont żmien żemżem. All right, nirreżisti nattakka l-idea illi għandek ikollok, per eżempju, fl-iskola laqbżna fuq l-edukazzjoni, illi għandek ikollok dan it-tip ta' streaming u setting u tfal A u B u C nibda klassifikawhom. Jiena lija dika kienet xena. Mhix aċċettabbli fuq il-livell etiku. Għaliex meta inti tibda tagħmel dan it-tip ta' distinzjonijiet, illi inti dawn it-tfal qed iġġalu meħarsu lejn xulxin b'mod partikolari, jisma' dak ta' flejqi ta' dak ta' bida daqshekk. Il-klassi li inti tkun fiha, orrajt huwa l-mod kif jassoċjawk mbagħad il-kumplament ta' tfal, radbati soċjalment. Ma jistax ikollok soċjetà illi hija sana meta inti kollok tip ta' affarijiet. Ħaġa importanti li qal Paolo Freire hija din kien qed jgħid illi din it-tip ta' edukazzjoni li kellna fejn il-teacher huwa ċentru ta' kollox. Orrajt jiddetermina kollox, il-teacher jagħmel ir-regoli, il-teacher jagħmel il-programm, il-teacher huwa il-protagonist jitkellem quddiem il-klassi. Din hija t-tip ta' domestikazzjoni li kien qiegħed jgħid fuq Freire, it-tip ta' pedagogija ta' domestikazzjoni li kien qed jgħid Freire. U Freire kien qiegħed jgħid li dik tibda l-iskola, dik id-domestikazzjoni. Orrajt fejn bil-figura tal-allim u l-iskola. Eventualment, meta ssir adult, tibda tħares li awtorità ġdida. L-awtorità tal-istat, issa, jew tal-awtorità tal-knisja, jew xi awtorità oħra. Għaliex tant tkun drajt meta tkun tifel jew tifla. Illi tħares lejn awtorità, illi tgħidlek kollox x'inhu tajjeb, x'inti għandek tagħmel mhux tajjeb, x'inhu aċċettabbli mhux aċċettabbli. Meta mbagħad issir adult, tibda tsib substitute għat-teacher, substitute, allura inti l-substitute ikunu l-istituzzjonijiet l-oħrajn. Għalhekk id-domestikazzjoni ta' tfal mbagħad tkompli fl-adulti. Allura jekk inti għandek tfal li jibżgħu jistaqsu mistoqsijiet jew morru kontra l-kurrent fl-iskola, se jkollok adulti l-qoddim fis-soċjetà li jibżgħu jistaqsu mistoqsijiet, jibżgħu jkunu kritiċi, jibżgħu jmorru kontra l-kurrent u kollox jobdu kollox. X'inhu allura l-rwol ta' jew anzi kif għandna ninteraġixxu mal-awtorità allura? Għandna ninteraġixxu, mhux nissobbixxu.
Vorri jiena nemmen bisħiħ, all right, demokrazija partiċipatorja. Jien nemmen li demokrazija, il-ruol tagħha, l-essenza tagħha hija l-partiċipazzjoni taċ-ċittadin. Għaliex għax jiena nemmen l ħaġa illi hija a Commonwealth. Vordiri, demokrazija a Commonwealth. Vordiri hija xi ħaġa illi tappartieni lil kulħadd. U għaliex nemmen illi l-unika mod kif tista' titgħallem f'xi ħaġa, anki tkun ċittadin tajjeb, illi billi inti tipparteċipa fis-sistema. U tipparteċipa fis-sistema tfisser letteralment tiġi tipparteċipa, tiġi konsultat, tiġi informat, daw l-affarijiet kollha. Jekk inti ma tagħmilx hekk fl-iskola, ħseb wara kemm se tagħmilha fuq livell ieħor. Ok, allura se jkollok ċittadini li mhumiex informati, li mhumiex konsultati, li mhumiex imdorrin jipparteċipaw fis-sistemi, u inti se jkollok demokrazija biss tal-qoxra. Min Credit Info tista' takkwista kull informazzjoni li teħtieġ dwar il-klijent tiegħek, ir-rati tal-kreditu, maniġġjar ta' riskju, konnessjonijiet li għandhom ma' kumpaniji oħra fost oħrajn. B'hekk id-deċiżjonijiet tan-negozju tiegħek ikunu mirquma u korretti. Credit Info, inspiring confidence. Ħana bat naqra bil-fatt biex ta' lilek bħala ħan iskrutinizza lilek issa. Ħabda naqra l-biografija ta' Kenneth Wayne. Dal-għodu għat li sentenzat li dejjem ħassejtni out of tune ma' s-soċjetà, dejjem ħassejtni ħuta barra mill-ilma. Nsejt eżatt il-frażi x'kienet imma paraphrasing bevedur kienet. Għalfej kont u għadek tħossok inkongruenti ma' s-soċjetà? Ifhem. Jiena kont inħossni hekk ovvjament għax kont kontra s-sistema, kont nara bħala sistema oppressiva. Kont nara li vordiri kienet bla sens, kienet konservattiva, ħafna kienet tradizzjonali, ħafna kienet repressiva, ħafna il-mod kif kienet taħdem kien repressiv ħafna għax meta inti tiddependi fuq affarijiet bħal indottrinazzjoni fl-iskola u mbagħad ikollok sistemi ta' xtaqbad tajt ta' ċensura li inti vordiri inti qed tolbod dak it-tip ta' sistema jien qatt ma stajt naċċetta u dejjem kont dejjem irvellajt kontrija, dejjem kont kontrija. U neqpa nkun kontrija, kull fejn nara vordiri affarijiet li huma fejn huma n-nies huma dominati, huma bulijati, fejn huma waqfin milli jesprimu lilhom infushom, fejn hemm l-intolleranza daw l-affarijiet jiena jibqgħu idejquni għal kollox. Għal dejjem. Jiena nħoss li llum il-ġurnata l-soċjetà Maltija għamlet differenzi kbar. Waħda mill-differenzi li għamlet hija li saret soċjetà ħafna iktar multikulturali. Jien naħseb li kuntent biha dik jiena favur il-multikulturalizmu. Ħaġa meta tħares lejn multikulturalizmu tħares lejh minn żewġ aspetti. Waħda minnhom huwa aspett prattiku u ta' fatti. Malta saret soċjetà għaw min jgħid li huwa kontra l-multikulturalizmu. Vordiri jiena għalija Malta hija soċjetà multikulturali, għandha bħala stat ta' fatt issa x'għandna nies li għandhom twemminijiet differenti, għandhom etniċitajiet differenti, nazzjonalitajiet differenti, hija vordiri toħroġ mill-istatistika. Jekk inti tkun vordiri multikulturali mill-aspett liħor, vordiri jekk inti taqbilx magħha dik it-tip ta' stat ta' fatt, jiena naqbel magħha iva. Naqbel li soċjetà fejn għandek ħafna differenza, all right? Li kapaċi tgħix flimkien bid-differenzi tagħhom hija soċjetà ħafna iktar sinjura b'kull mod kulturalment, vordiri minn soċjetà li hija monolistika. Vordiri dik nemmen biha. Issa, vordiri illi Malta imxiet f'dik id-direzzjoni in a certain sense, vordiri, dika napprova. Però jiena nemmen illi ħafna mill-affarijiet illi konna mbagħtu bihom fl-antik għadhom hemm. Vordiri it-tribalizmu għadu hemm. U n-nuqqas ta' tolleranza għadha hemm. Ħafna affarijiet minn dawn l-affarijiet għadhom idejquni. L-ineffiċjenza għadha hemm, pereżempju, n-nuqqas ta' volontà ta' implementazzjoni vordiri u ta' governanza tajba għadha hemm. Vordiri għandna ħafna mid-difetti. Kif
b'dawn id-difetti kollha se jinnexxinna ngħixu u nsolvu il-problema l-oħra tal-multikulturalizmu li għalija hija l-iktar issue importanti li maħniex qegħdin nagħtu kasa bordiri alla volja qed tiżviluppa quddiem għajnejna. Jiena għalija dik hija waħda mill-ikbar challenges li għandna Malta. Bordiri xorta neqpa' minix kuntent. Le, għamil bnidem pali għat ma tista tkun kompletament kontent. Trid xi ħaġa aħjar. Fuq xixtew den? Dejjem ekkum. Għandi, kemm għandi żmien 79? 79. Naħseb fit tiegħek ta' Bordiri għandi dik esperjenza tal-ħajja. 79. Bdil l-esperjenza ta' ħajja li għandek biex ta' kont edukatur. Nidem, inta għadek lettur? Irtirajt dis-sena. Ok. Din is-sena li ġejja. Għadni, għax jisek l-edukatur tibqa? Iva, anke meta kont kummissarju tal-volontarjat, vojdiri tal-organizzazzjonijiet volontarji, jiena kelli l-obbligu bil-liġi illi nirregolarizzhom. Illi nara li huma mixin skont il-liġi, qed jagħmlu x-xogħol tagħhom bordiri. Però jiena għalija dik kienet sekondarja. Għalija l-iktar ħaġa importanti għalija kienet illi s-settur tedukah biex jibda jipprattika aħjar, għaliex jifhem illi jekk inti tipprattika b'mod aħjar, jekk inti bordiri tibda iżomm l-account so, iżomm il-xismu għaw, tkun iktar miftuħ. Fl-aħħar mill-aħħar huwa ta' vantaġġ għalik ukoll. Vordiri l-aspett ta' edukazzjoni qatt ma nneħħija minn xejn. Vordiri fl-attivitajiet kollha li kellix naqsam magħhom dejjem ħares lejha nnifsi bħala bniedem illi interessat illi kemm jista' jkun teduka billi tiftaħ l-imħuħ tan-nies. Mela, biex imorru lura għall-biografija tiegħek. Inti twilid bin il-ħaddiem il-mami bħal ħafna nisa ta' żmien kienet mara tad-dar, però speċa b'xi mod spiċċajt fil-filosofija li mhux traġit normali ħafna. Fil-fatt inti l-ewwel filosofu li kellna fuq il-podcast. Dak it-traġit, speċa kif wasalt għal dak lan li speċa inti ssir filosofu? Li nsir filosofu qatt ma kien għandi vordiri. Sirt vordiri filosofu mod xtaqbattajt, kombinazzjoni tista' tgħid. Jiena l-ewwel interess li kelli fil-vordiri minn mindu kont żgħir ħafna kien letteratura, kont inħobb il-letteratura, naqra ħafna kont inħobb naqra. U peress li kont tifel uniku, vordiri waħdi kien ikolli ħafna ħin għalija. U dak il ħin ħafna minnhom konna nqattaw naqra. U vordiri eventwalment meta bdejt nikber kell 10 snin, 11 sena, 12 sena tħajjar bdejt nibda nikteb ukoll, vordiri xi poeżiji tiegħi, vordiri sibijiet tiegħi. U vordiri bdejt nieħu interess, iktar ma bdejt nikber, iktar bdejt nieħu interess fil-letteratura. Iktar interess, interess ħafna li bdejt speċi nidentifika li l-nifsi bħala poeta u kittib. U bdejt anki naħseb dak il-mod, għax li tkun poeta mhux sempliċement għax jiġi ispirazzjoni, il-ħin kollu mfittex, ritmi ġodda, imaġri ġdida. Anyway, eventualment bdejt nippubblika l-poezija, Vordiri bl-Inglis, li dejjem in sens kienet ta' żvantaġġ għalija, imma jiena trabbejt u trawwimt fuq letteratura Ingliża u trabbejt u trawwimt ħafna, għand innannu li kien jitkellem bl-Ingliż u dal-affarijiet. Vordiri, anyway, kont nitkeb bl-Ingliż u spiċċajt eventwalment ġejt bdejt nikteb kif qed ngħid short stories u affarijiet. U bdejt nikteb, bdejt ninteressa ruħi fil-qari fil-iktar moviment dak iż-żmien li kien kurrenti u in fashion, li kien l-esistenzjalizmu. Vordiri. U bdejt naqra xogħlijiet eżistenzjalisti. Vordiri
Franċiżi, Ġermaniżi, whatever, Sartre u Camus u nispal Kafka u Dostojevski, insomma, esistenzjalisti. U fost l-affarijiet li xtrajt kienu antoloġiji ta' xogħlijiet ta' kittiba eżistenzjalisti. Illi speċi xtrajtom kont biex nara, basikament għaliex qed jissejħu eżistenzjalisti dawn, u xem illi jaqadhom, x'inhu ma l-affarijiet li jaqadhom, diversi bħal muma, jinnaf, bħal Camus u Kafka, per eżempju, x'kien hemm li jaqadhom. U hemmhekk sibt li il-kittiba eżistenzjalisti kienu partikolarment fil-xismu Franċiża, kienu ħafna l-attitudni tagħhom, l-approach tagħhom letterarja kienet pjuttost filosofika, filosofija ta' Heidegger, ta' whatever. U bdejtni u interess fil-filosofija biex nkun nista' nifhem il-letteratura aħjar, biex nkun nista' nifhem u biex nikteb aħjar vordiri. Vordiri l-ewwel raġuni għaliex tħalt illi ħadd bdejtni hu interess fil-filosofija, għaliex bdejt naqra vordiri dawn il-kodba, l-introduzzjoni tagħhom u s-siltiet li kienu jġibu minn xogħlijiet filosofiċi. U ma bdejx nifhem. So, dejt nsiba diffiċli to cope. Allura, mela. Uħud mill-ewwel kodba li kont taqra, per eżempju? Per eżempju, Heidegger. Heidegger sibtu diffiċli ħafna biex nipprova naqra. Siltiet minn għandu, minn Heidegger, ma vordiri li kien, anki ċerti xogħlijiet ta' Sartre kont insibhom diffiċli biex nifhimhom. Allura ddeċidejt, alright, mela nagħmel kors tal-filosofija biex tgħinni naħseb nifhem. U bdejt kors tal-filosofija, u hekk tħalt fil-filosofija. Minna issa vordiri li jina artirat, I'm going a bit full circle, għaliex li dal-axħar ktibt novel, wara daw is-snin kollha vordiri, rġajt mordura lejt letteratura, sa tattan ftit snin ilu pubblikajt il-kollezzjoni tiegħi tal-poeżiji, li kien ħafna minnhom kienu għadhom qatt maderu. X'isima l-kollezzjoni? Il-kollezzjoni Who Looks at the Sun Anymore. Why? Why is that an important question? It's a Platonic question. Għaliex, Plato kien jemmen il-metafora tal-cave hija li inti qiegħed in the darkness of the cave. U biex inti tara l-verità, titħares dritt lejn the source of light, which is, what is the source of light? What is the source ta' kollox li jagħti sħana li jagħti l-ħajja fid-dinja x-xemx. Mordi, titħares dritt lo x-xemx. Filosofija hija l-Plato tħares dritt ġo x-xemx. Mordiri. U I don't know, I found it, u sibta wkoll. Ma element ta' lamentation fija? No, it's not a lamentation, it's an observation about my own approach to poetry, basically. It was always, sort of this idea of being as candid, as straightforward, and honest as possible. Tul ħajtek, kif dietek diex, jina bnidem straightforward ħafna. Nishtiq nkun naf speċa xem ġejarija. Kif servitek il-fat li inti bnidem straightforward u plain? Plain speaking, I mean. Plain speaking, le, jena naħseb in the long run il-mod kif enitni. L-ħagġa kien hemm mmodijiet li fejn ma enitni xejn, għaliex li kont qiegħed ngħid kien skomdu, all right, u anki naħba li kont qiegħed ngħid f'ċerti vordiri ċirkostanzi sibt li hu jimwarrab minn ċerti affarijiet. Għan prova nispjegalek fil-kamp fil-kamp tal-edukazzjoni, per esempio. Bordirijina ili nikteb fuq l-edukazzjoni, all right? Issa, inti taħseb, isma, jiena li dejjem kont vordiri an engaged intellectual biex najdulu hekk, vordiri. Kont nikteb onestament fuq l-edukazzjoni, vordiri, u kont nikkritika.
Kont nikteb ħafna kritika, per eżempju meta l-ewwel National Curriculum li ħareġ fuq is-sistema kontra l-streaming, kont ħafna kritiku. U jiena at one stage għadt li l-unika mod kif inti tista' tkun iktar konstruttiv hija billi inti tkun parti mis-sistema. Allura għamilt żmien fejn kont konsulent ta' Ministri tal-Edukazzjoni fuq ir-riformi u tibdiliet li hemm fil-reġismu. Allura inti issib ruħek, ħafna drabi jkollok taqbel ma' affarijiet illi jmorru kontra dak li taħseb int. Allura trid tagħmel trid tgħix ħajja ta' kompromess. Għaliex inti pereżempju hawn policy li ħirġa ma taqbilx magħha, vurdiri, imma kont parti mit-tim li forma dik il-ġismu. Allura trid taċċetta, ma jien ma naqbilx magħha li kieku jien ma kontx involut fil-policy making. Orajt kont niftaħ il-kanuni fuqha. Ma nistax. Allura toħloq dawn il-pożizzjonijiet li huma impossibbli. U meta inti tiddeċidi mal-gradu li toħroġ mod kritiku, allura inti mbagħad, ma tibqax parti mit-tim. You've broken the rules. Allura, basically, issib ruħek imwarrab. Ma jibdowx ifittxuk iktar, għal-konsultazzjoni biex ikellmuk u dal-affarijiet. Għalik il-verità f'dak il-każ huwa aktar importanti mill-lealtà. Yes. Li hija l-antitesi ta' tribalizmu ovvjament. Yes. Meta spiċċajt minn Commissioner for Voluntary Organization, irriżenjajt. Irriżenjajt għax ma stajtx inkompli naħdem hekk. Ma stajtx inkompli naħdem fis-sistema li konti għad naħdem fiha. What għattilhom ma kienx l-ewwel darba li rriżenjajt xi ħaġa. Meta kont chairman tal-Foundation for Educational Services, kont irriżenjajt. Kont ktibt il-Ministru u għatlu jien ma nistax inkompli. Għal-ma raġuni, meta ma tistax kompli taħdem. F'din iċ-ċirkostanza, per eżempju, x'kienet ir-raġuni? Ir-raġuni kienet li tajtni biċċa xogħol x'nagħmel. All right, ħlaqt foundation b'ċerti għanijiet. Tajtni board biex immexxi. All right? Il-board, jiena kont imdorri li l-board jagħmel il-policy. Bordiri within the general structures ovvjament tal-politika tal-gvern. Jagħmel il-policies. Imma l-policies jagħmilhom il-board. Meta jkun hemm il-Ministru li f'daqqa waħda jiddeċiedi illi biddel il-board jew ma jappuntax in-nies u jiddeċiedi illi, jibda jagħmel il-policy hu. Vordiri, allura that is the time for me to leave. Jew għandek fiduċja fija. U fil-board. U fil-board. Imma mbagħad pereżempju l-esperjenza tiegħi li kelli bħala Commissioner for Voluntary Organization, jiena ġejt maħluq, all right, meta inħalqet il-liġi bħala l-ewwel kummissarju. U dak iż-żmien il-Ministru tal-Social Policy, jekk m'iniex żbaljat kienet Dolores Cristina, vordir fi żmien ta' amministrazzjoni nazzjonalista. U right up to 2013, mid-2007, vordiri, kont naħdem within that framework. Meta saret l-elezzjoni ta' 2013, u tbiddel il-gvern u l-amministrazzjoni, vordiri, mort inkellem il-Ministru ta' dak iż-żmien u sibt li kienet mara, kienet Helena Dalli. Sibt li nista' naħdem magħha so. Vordiri, ma kien hemm l-ebda differenza li jew sibt l-istess rispett vordiri taħt f'dik l-amministrazzjoni f'dak il-Ministeru kif kont insib fil-Ministeru ta' qabel. Vordiri. U naħseb. Mhix kwestjoni ta' partiġanizmu hija. Le, imma ma kontx ninnexxi. All right, għaliex kont ngħid lill-Ministru dak li tittisma' jew dak li jkun jisma'. Imma kont anke xintaqiet kont nikteb it-triebsin lill-Ministru. Għaliex qed tagħmel hekk. Din ma tafx li tmur kontra l-xismu kontra l-policies u dal-affarijiet hekk. U jiena nħoss sta jkun żbaljat kompletament. Illi kelli rispett propju għax kienu jafu li jiena li għandi ngħidu mod onest. U jekk jiena għandi Ministru X, jiena leali lej Ministru X, u lealtà li hija tfisser illi ngħid il-Ministru X il-verità. Mhux dak li naħseb li jrid jisma' ngħidu l-verità. Issa jekk ikun din l-amministrazzjoni jew dik l-amministrazzjoni ma jimpurtanix jekk jien għandi karika kont kommissarju, kont leali, all right?
taħt il-ministri kollha li ħdim taħtom ma jimpurtanix Vordiri. Jien naħseb li Imma l-lealtà kienet fisser dik, illi fej kien hemm bżonn fil-fatt wara 10 snin biddilta kompletament il-liġi u waħda mill-affarijiet pereżempju li nnexxi li nikkonvinċi l-Ministru hija illi tneħħi id-diskrezzjoni ministerjali. Illi jikella Vordiri, għax dina ġrat fi żmien Vordiri meta kienet il-Ministru Dalli. Dina ġrat illi fi żmien tagħha illi qabel fil-liġi kienet illi kien hemm ir-regoli, all-right, għal min ikun Vordiri enrolled bħala għada volontarja mal-kummissarju, imma jekk inti ma timxix skont dawk ir-regoli, ma kienx ikollok dritt li tieħu benefiċċji tal-gvern jew eżenzjonijiet jew whatever it is. Imma mbagħad kien hemm klawżola li kienet tagħti lill-Ministru il-poter, is-saħħa, all right, biex teżenta mill-liġi. ċertu għaqdiet. Eżattament. U jiena dik dejjem kontrija. U meta saret kwalinkwe Ministru, kont nikdbilhom ngħidilhom tuni raġunijiet għaliex. All right, għamiltu din l-eżenzjoni. Ħalli li qatt ma kienet tiġri. Ma kien triq faċli għal nepotizmu speċa u għal biex tiskambja favuri mal-voti. I will not do that. Allura jiena Vordiri jafu. You get what you see, Vordiri. Jiena dejjem kont leali imma qatt ma bżajt inkun kritiku tal-xismu. Pero dejjem kont leali, anki fej kwalunkwe Ministru nħoss li per eżempju għażla partikolari ta' policy, all-right, kienet perikoluża politikament għalihom, kont ngħidulhom isma' din fiha dawn il-perikoli, kont nipprova niftħilhom għajnejhom. Ma jimpurtax Vordiri x'inhuma l-idejat politiċi tiegħi, Vordiri dejjem hekk għamilt. That's my minister, I have loyalty and u dik hija nħoss li hija xi ħaġa li importanti. U nisbħalek huma ħafna iktar affidabbli speċjali mhux se taqannik. Fl-aħħar mill-aħħar inti meta ddawwar lilek innifsek bil-yes men u ħajkollok idea ħażina u daw sempliċement biex jilaquk jgħidu lek iva fl-aħħar mill-aħħar inti daw l-idejat trid toħodhom hemm barra fid-dinja. Imma li qed nipprova ngħid John hija illi jekk inti meta inti tkun konsistenti f'dawn l-affarijiet, all right, illi Vordiri inti titkellem kif tħossa dak li inti tħoss li huwa verità u li għandu jkun. All right, apertament u ma tidejaqx tajda. Mbagħad tibda tirbaħ ir-rispett. All right, minn żewġ naħat tal-spektrum politiku. U naħseb illi ma nafx. Forsi dik hija xi ħaġa li fil-każ tiegħi naħseb li ġrat. Mela, isma' ħanaddu għal-parti li aħna nsejħu il-patruni jistaqsu. Alright, aħna għandna sistema ta' Patreons, tagħna hekk Miguel huwa fil-fatt Patreon. U bażikament aħna ħabbarna li isma' ġej il-professur Kenneth Wayne, għandkom xi mistoqsijiet għalih. Fakkarkom il-patruni jistaqsu miġuba jkom minn Derek Meets 9986-6425 għall-aqwa burgers ta' Malta. Mela, għarat laqna. L-ewwel mistoqsija ġejja minn Adrian Camilleri. Mela, Adrian jistaqsi, a little birdie told me that the teaching of Hume, probably the greatest empiricist of all time, is verboten at the University of Malta. You know it's verboten, Adrian. Adrian at night. Saying verboten is verboten. Mela, Professor Wayne, would Professor Wayne care to speculate as to why that is? I have a sneaking suspicion that the man's unashamed atheism isn't particularly welcome in a Catholic bastion such as ours, but I'd love to hear a potentially contrasting opinion. Jena, Vordiri mandiċ esperienza ta' dit tip ta' ħaġa. Jena, Vordiri dejjem għallimt il-filosofi kollha, Hume għalija huwa filosofu importanti ħafna kif qed jgħid. Very, very important, a very important philosopher tal-enlightenment. Qatt ma sibt xi ħadd jgħid li ma nistax nagħllem il-Hume. Jista' jkun li fl-antik kien hekk. Waħda mill-affarijiet pereżempju meta inti saqsejtni kontra l-Illuminizmu.
Ma nafx hekk il-luminizmu hija l-kelma korretta l-enlightenment. X'in kelma bil-Malti? Jiena kont minn għalija li huwa żmien ta' tidwil minn għalija. Żmien id-dawl. Żmien id-dawl hekk daqshekk sempliċi. Ma nafx. Ma nix għax żbaħjew. Naħseb il-luminizmu. Anyway, whatever. Żmien id-dawwal? Żmien id-dawwal? Infhem. Issa nsaqsu wara diħan ċempel il-ħabiba tiegħi Louise dik tkun taf kollox. Le, ma vordi qatt ma sib din il-problema. Jista' jkun li fl-modi fl-antik kien hekk li nista' ngħid huwa li pereżempju li sibt jien pereżempju konti qed naqra l-istorja tal-Università li kiteb Indrivella li kien Patri Capuccin kien professur U da qal illi kien hemm ċertu żmien fl-aħħar tas-seklu 18 vordiri fejn l-Università ta' Malta kienet ħarġet post vordiri fl-Università apposta biex xi ħadd jillekċerja kontra Rousseau. I mean, But isn't that in a sense, fis-sens hija neċessarjament ħażina li inti jkollok dejjem jekk l-Università tallem Rousseau li jkollok narrativa li tisfida il-narrativa ta' Rousseau. Hija xi ħaġa tajba. Użgur, I mean il-filosofija mibnija fuq hekk. I mean Rousseau kien anti-enlightenment. In a sense, u diri kien kontra l-illuminizmu. Għaliex Rousseau, l-illuminizmu partikolarment fi Franza kienet tippkritika r-raġuni. Kien żmien ir-raġuni, kien żmien is-sekolarizmu, żmien ħafna mill-filosofs kif kienu jgħidulhom, Voltaire, Vordiri, Turgot u D'Alembert u nies bħal daw. Da ħafna minnhom kienu għati Vordiri, Rousseau ma kienx. Rousseau fejn dawn kienu jigglorifikaw ir-raġuni, Rousseau kien jigglorifika l-emozzjonijiet, is-sentimenti. Kien il-bidu tar-romantiċiżmu, Vordiri li kienet vina fil-illuminizmu, imma kontra l-ispirtu tal-illuminizmu. Vordiri, però kienet parti mill-kultura tal-illuminizmu fl-istess ħin, u dawk huma paradossi li huma interessanti ħafna. Però Hume ukoll, I mean Hume kien, by the way, kien ħabbib ħafna ta' Rousseau. Rousseau at one stage in his life, Vordiri, kellu jaħrab minn Franza. Għali, u ma kienx Franċisa, Vordiri, u kien minn xismu għaw, minn Ġeniv. He was Genevan, Swiss, dak iż-żmien ma kienx hemm Switzerland, kien hemm Geneva, Republic of Geneva. Kien Swiss u mar jgħix fi Franza u jagħmel karriera tiegħu fi Franza whatever. Imma meta kiteb ċerti kotba rivoluzzjonarji illi sinstigaw ir-Revoluzzjoni Franċiża. Dik vera jew hija leġenda li kitbit ta' Rousseau? Le, mhix leġenda. Il-Partit Ġakobin, Vordiri, San Ġustu daw kienu, Vordiri, Rousseau kien l-alla tagħhom, kien il-bibja tagħhom Rousseau. Il-social contract li kiteb Rousseau li wieħed mill-iktar xogħlijiet rivoluzzjonari politiċi li qatt inkitbu Vordiri. Jibda Vordiri mod tiegħu, beda għamel statement illi kif inhi qal illi il-bniedem huwa mimwielet liberu u kull fejtar huwa inkatenat, you know? U l-mistoqsija kif nistgħu noħolqu Vordiri tip ta' politika, all right, illi issir b'mod illi ċittadin qed jagħmel għalih innifsu. Vordiri speċi ta' republikanizmu demokratiku, Vordiri illi dak iż-żmien tista' u meta kiteb kiteb Emil. All right, parti minn Emil, I mean kien kienet, sacrilegious, għaliex għax Rousseau dejjem kien jgħid li l-bniedem huwa tajjeb fin-natura tiegħu. Jitwilet tajjeb. Vojdir mhux vera li hemm id-dinub tan-nisel, etc. U dik ċuċata kien jgħid il-bniedem huwa tajjeb. All right, is-soċjetà li tagħmlu ħażin, mhux in-natura tiegħu. Allura Vordiri kien kontroversjali minħabba daw l-affarijiet. Mistoqsija li nsaqsu ħafna drabi da ħafna. Vordiri imma Hume għen lil Rousseau biex nispiċċa. Hume għen lil Rousseau biex jaħrab Franza u mbagħad żammu għandu għax Hume kien mistoqsija kienet jekk Hume jistax jiġi mgħallem ġewwa l-Università ta' Malta. No problema.
Mela, le, insaqsija l-ħut insomma ċertu nis li jkollhom ċertu xorta ta' ħsieb. Ngħidlek m'hemmx dik it-tip ta' ċensura l-università. Ma dix teżisti. Ftehna. Le, mistoqsija hija oħra li xtaqt nistaqsi huwa inti taħseb li l-bniedem huwa intrinsikament tajjeb jew intrinsikament ħażin jew naqra mit-tnejn? L-ebda minnhom. Għadi l-intrinsiku ma tantx naqbel miegħu. Jien nemmen li bniedem huwa animal bioloġiku, għandu vordiri format minn affarijiet li huma ġenetiċi li jiritom vordiri mill-ġenituri tiegħu minn whatever it is, imma mbagħad kollox il-kumplament huwa soċjalizzat. Vordiri huwa il-bniedem huwa format fil-kors tal-ħajja tiegħu. Issa jifforma li l-nifsu jifforma ħaddieħor ma huwa format. U l-importanti hija li jibqa' jifforma, jibqa' jiżviluppa, jibqa' u tbiddel l-idea. Jiena għalija m'hemm xejn ħażin illi pereżempju li kont naħseb ta' 30 sena, meta kelli 50 sena bdejt naħseb mod ieħor, hija ħaġa tajba, hija parti mill-evoluzzjoni tiegħi, tfisser li maturajt iktar. U l-affarijiet qiegħed inħares lihom mod kritiku u dak li rajt tajjeb 30 sena ilu meta kelli 50 sena. Alright, kontet naraħ mod ieħor, vordiri. Jiena ma naħsibx li din il-biċċa xogħol ta' intrinsikament u mhux intrinsika tagħmel xi u laqqas tagħmel ġid naħseb. Għaliex meta inti ħaġa tajt li intrinsikament u intrinsik u mhix, vordiri. Qed tiddetermina. Eżattament. Tiddetermina jidħol ċertu determinizmu. Inti kontra determinizmu? Kontra? Ġifieri fis-sens li ma taħsibx li speċa id-determinizmu hija teorija li għandha każ pjuttost tajjeb. Jiena nemmen li l-kondizzjonament għandu każ tajjeb, vurdiri il-fatt li aħna ikkondizjonati mill-ħajja li ngħixu minn nies li nintaqgħu magħhom, jien nemmina dik. Pereżempju jien naf l-ewwel tkellimna konna qegħdin ngħidu fuq nies psikopatiċi illi jistgħu ħafna drabi, ħafna nies jistgħu jkunu kondizjonati, pereżempju li jkunu kriminali għaliex jkunu għexu ġo ambjent kriminali, nafu għadik, nemmen li n-nis huma kondizjonati, li hija soċjal. Imma nemmen ukoll illi hemm b'xi mod jew ieħor għandna freedom of will. U naħseb illi nemmen fiha għaliex iktar kwestjoni ta' intuizzjoni mill-li prova. Vordiri dak id-dibattitu ilu sejjer żmien twil. Il-bniedem huwa determinat, mhux iddeterminat. Għalija dika mhix mistoqsija li hija importanti. Għalija importanti hija kif tuża il-libertà tiegħek, dik li hija importanti. Nassumi l-libertà li hemm freedom of the will. Għax qed timplika li hemm libertà allura. Nemmen li hemm libertà. Bniedem jew qed tgħid li hemm libertà u tixtieq temmenek ħalli inti tkun tista' taġixxi fid-dinja bħala xi ħadd li jemmen il-libertà tal-bniedem. Nemmen li hemm il-libertà. Jien nemmen imma l-libertà mhix assoluta, hija kondizzjonata. Għat ma jista' jkollok il-libertà assoluta, ma teżistix. Hija kondizzjonata. U diri, illi inti, jekk inti titkellem fuq il-libertà kontra il-formazzjoni ma sens. Għax il-libertà wkoll hija formata. Lew fl-aħħar mill-aħħar anke jekk mortoqgħod fuq gżira waħda qed tiġi kkondizzjonat mill-bioloġija tiegħek stess, trid tiekol, trid torqod, ġifieri xorta hemm it-teddid ta' predaturi, ġifieri xorta dejjem tiġi kondizzjonat. Mela, there is min qed jistaqsi? Adrian Sammur. Mela, Adrian huwa mill-iktar patruni naħseb attivi in more ways than one. Adrian jagħmel ukoll ultra marathons. Daj jemur jiġri 40 kilometers at a time, l-ħar darba bat li video men dal-mġnun. Fej jiet fuq montanja naħseb in-Norveġja. L-ewwel tiela l-montanja u f'daqqa waħda jgħaddi minn ġol sħab. Sewa, u mbagħad jibda qed jiġri. U mbagħad jibda nieżel ravin. Vera dejjaq, naħseb ravin jissejjaħ, imma fl-isħab. Allura inti il-viżibilità tal-qamel u fl-istess ħin qed jiġri fuq ravin, ravin, passaġġ vera dejja fuq muntanja tal-waħx, il-footage tal-waħx. Mhux kien vordiri da film? Le, dan huwa li qed jistaqsik il-mistoqsija. Għamlu? Sorry? Għamlu, da xkien? Le, da kellu eżatt, kellu xi body cam u xi ħaġa. Le, da jagħmel il-hobby tiegħu jaqbad u jmur jiġri hekk 40 km relax. Mela,
There's plenty of chest beating over the way postmodern studies, specifically the teachings of Derrida and Foucault, with some Baudrillard and Zizek. I can never say that guy's name correctly. Thrown in for good measure, appears to have infected the whole feel of what university life is like in the Western world. The excessive focus on power dynamics and identity categories appears to have poisoned the atmosphere within the student bodies at various institutions of higher learning. Does Professor Wayne see this sort of thing happening in Malta yet? Is it here already, or is it on the horizon? I think he's talking, he's talking about identity politics, excessive collectivism, da xorta taħsebijiet li speċa barra minn Malta speċa huma qed jiġu diskussi ħafna. Le aħna bordiri. Critical race theory u dat tip ta' affarijiet. Hemm xejn, ħafna minna, fil-Dipartiment tal-Filosofija, anki fil-xismu l-area tiegħi. We are very interested in postmodernism, konna kollha interessati. Kien hemm min vordiri kontra, biex ikun kontra, kien hemm min ikun favur. Postmodernizmu jekk inti tiġi biex tiddefinih. L-ħaġa huwa fenomenu li ilu jeżisti ħafna snin u kellu definizzjonijiet differenti. Imma fil-kuntest ta' filosofija, il-definizjoni huwa basikament li morru magħha hija ta' Lyotard, ta' Jean-François Lyotard, ma nafx kif ma semmiex. Jean-François Lyotard kiteb ktieb bordiri fuq postmodernism. U l-idea kienet u kien xismu kommissjonat biex jagħmel studju dwar the state of knowledge fl-universitajiet, bordiri tal-punent. U ħareġ f'dan iktieb fuq il-postmodern, the postmodern condition u eventa. Il-postmodernizmu kif jifima Lyotard u naħseb kif nifmu għallum il-ġurnata hija basikament imnebħa minn Nietzsche. Hija ir-refutazzjoni, ir-refute bordiri tal-meta-narratives kollha tal-Enlightenment. Bordiri fuq, per eżempju, tal-politika fuq il-ġustizja, per eżempju, tal-edukazzjoni fuq il-raġuni, dawn meta idejat kollha ta' grand theories, xi tfisser illi tkun edukat, xi tfisser bordiri u qal illi qegħdin ngħixu fi żmien ta' fis-70s fejn dawn it-tip ta' idejat u din it-tip ta' xtaqbad tajt konfidenza li kellna f'dawn in-narrativi tal-Enlightenment, dawk b'xi mod jew ieħor qegħdin jispiċċaw. People are l-lum il-nata aħna xtaqbad tajn donnom qed jiġu mwarbin. U qed ngħixu f'dinja mingħajr narrativi, partikolarment fil-politika, per eżempju, fejn l-ideoloġiji konna namlu żmien wara li waqa il-ħajt ta' Berlin u sfaxxa l-komuniżmu, illi l-istorja spiċċat the end of history, ir-rebħa tal-liberalizmu, tal-demokrazija, tad-dinja tal-West, il-kontest bejn il-kontest il-ġlieda bejn l-ideoloġiji ma diċ teżisti, għabdi kienet fisser the end of history, u spiċċaw dawn il-narrativi illi kienu jagħmlu dawn it-tip ta' kontrasti u affarijiet. U din dinja mingħajr narrativi, mingħajr ideoloġija. Post-liberal, post-philosophical, post-everything. Dik kienet l-idea. Però Lyotard ma jġiex moqri tajjeb bizzejiet. Lyotard iddefinixxi vordiri il-postmodernizmu mod ieħor. Vordiri, nuqqas ta' fiduċa fil-enlightenment, fil-bniedem, fl-umanità, fl-umanizmu, fl-iktar affarijiet, fil-razzjonalità, iktar affarijiet li kienu fundamentali, fi xjenza, l-iktar affarijiet fundamentali Imma u qed jgħid illi kienet jgħid u hawnhekk illi kollox ġie sostitut valur wieħed. Kif kien vordiri kien għalilna li se jiġri Heidegger fl-essej tiegħu fuq it-teknoloġija. U qal li kollox illum ma dominat minn valur wieħed u jsejjaħlu performativity. Illi huwa il-valur illi huwa glorifikat fid-dinja tal-management ta' human resource management u dawn l-affarijiet. Illi dan huwa l-valur illi fih tkejjel kollox skont l-effiċjenza u l-effettività tiegħu.
Vordiri, it's a means ends sort of thing. Vordiri, inti kollox tikkalkola in terms of successful outcomes. Din irnexxiet ma rnexxiet, etc. U qed jgħid Lyotard, li dan huwa l-ispirtu li qed jidħol fl-universitajiet, li qed jidħol fl-edukazzjoni, li qed jidħol fil-ħajja tal-lum. Dan l-ispirtu fej kollox inqisu, inkejlu. All right? Skont kemm hija effiċjenti s-sistema u l-antiki, l-ideat antiki, il-mod kif konna naħarsu lejn valuri umanistiċi antiki, vodiri s-soċjetà, l-kultura tagħna hija n-nifisa qed donna qed tirriġettom. Vodiri li qed jiġri huwa illi qegħdin għandna ideoloġija oħra issa differenti. Mux l-ideoloġija tal-raġuni, ta' imma l-ideoloġija tal-teknoloġija u tal-effiċjenza. Bodir il-postmodernizmu jfisser dak ukoll. U dawn huma. Huwa kritiku ta' dik l-ideoloġija, tal-effiċjenza ta' dawn l-istrutturi. Of course. Però tħoss li hija interament fair dak il-kritika, fis-sens li ċertu element ta' per eżempju saħħa tal-argument jekk jiena għandi l-kanċer nirringrazzja l-Alla li kien hemm spex ta' sistema effiċjenti li spex ta' setat it-tieni il-mediċina li jiena neħtieġ biex infiq li l-università per eżempju ħolqot ċertu kirurgi b'mod effiċjenti li meta jħajoperawn jiena nista' nserraħ moħħi li speċjal lan kien li noħolqu kirurgu vera tajjeb u dal-kirurgu meta ħajiftaħni l-università laħqet lan tagħha speċa l-effiċenza jena nħobba pal-mattara. Yes. Le, għanajdek għal. Ma jiex n-influenza it-tweġibati għak imma Iva. Le. Għanajri li Lyotard mux kontra teknoloġija, ma jiex il-teknoloġija ħaġa ħażina jew whatever it is, imma il-teknoloġija mmexxija minn ċerti tip ta' valuri. All right? Biċċa xogħol magna biex inti vordiri ta' prezzat tkun vordiri effettiva, tkun effiċjenti, tik outcomes li huma preċiżi u affarijiet. Issa jekk inti tirriduċi kollox għal dawk il-valuri u titrasmettihom ukoll fil-ħajja tal-bnidmin. All right, per eżempju fid-dinja tax-xogħol, fid-dinja tal-iskola, jew inkella anki fid-dinja tal-kultura. Hemmhekk vordiri għandek possibilità illi ħlaqt Alla ġdid. Mux il-God tal-Kristjanizmu u laqas il-God tal-Enlightenment li kien l-Alla tal-raġuni, imma l-Alla tal-teknoloġija. U il-teknoloġija, il-problema tagħha hija li jimmexxija mill-manifattura, mmexxija mill-interessi vordiri industrijali, hija mmexxija partikolarment min kultura ta' management. Management ta' nies, management ta' spazji, ta' ekonomija u affarijiet bħal dawn. U meta l-an ta' kollox, il-lingwaġġ ta' kollox isir ta' dan it-tip, per eżempju fl-iskejjel. Qabel konna nitkellmu fuq, per eżempju, heads of schools, u konna nitkellmu fuq, ma nafx. Illum nitkellmu fuq school management teams, nitkellmu fuq skejjel bħala li għandhom vision, statement, mission statement, vordiri il-lingwaġġ tal-management, vordiri infiltra, l-istituzzjonijiet kollha. U meta tinfiltra il-lingwa, jinfiltraw il-valuri. Għax fl-aħħar mill-aħħar, vordiri, il-ħsibijiet tagħna kollox huma language games. U hemmhekk jinħalqu. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Mela, Robert Formosa jistaqsi.
How do you explain the fact that there is heterogeneity in human thought and conception of thought and value, even in people with shared culture and biology, with families, fil-brackets, the variety in thought and value structure is staggering. How do you account for this? Is it pure biology, nurture? Is it an underlying structure similar? But then the values get projected onto different qualia. Illum xamlu men daw n-nis abdu ektefaw idejhom fil-burza ta' Super 5 tal-kliem. Qualia. Yeah, so floor is yours. Well, I think it's historical again. Vorija li hija historika. Jiena nemmen illi fejn inti għandek l-omogenità. Jien nemmen fejn għandek l-omogenità. U eterogenità, Eterogenità vuol dire għandek nis differenti. Ma jiena qed ngħid illi fejn, per eżempju, għal ċertu żmien fl-istorja tal-punent, vuol dire, kien hemm ċertu omogenità fil-ħsieb, vuol dire. U dik l-omogenità kienet għaliex vordiri il-kultura kienet kultura nisranija, kien hemm arranġament bejn l-imperatur u l-papa fuq il-division of power, l-imperatur ikun vordiri fl-erja tal-moralità u reliġjon il-papa fil-affarijiet politiċi l-imperatur vordiri division. U din hija kienet sistema li baqgħet għaddejja throughout the medieval times. Ma kienx hemm pluralizmu, il-pluralizmu li kien hawn illum, li għandna llum, għalkemm ovvjament kien ikun hemm divergenzi ta' taħsib. Imma inti tagħmel distinzjoni bejn żewġ affarijiet. Dina interessanti saret, kienet importanti ħafna meta konna liberalizzajna il-medja f'Malta. Meta inkiser il-monopolju tal-istat fuq il-television, fuq il-radios u affarijiet, u konna daħħanna il-pluralizmu fil-medja. Jien kont fuq il-Broadcasting Authority ta' kizmin, waħda mill-kpiper l-oħrajn tiegħi. U il-liġi għaddit fin-1990 u kien hawn kontroversja sħiħa f'Malta. Inti kont taħseb illi jisma' li nilliberalizzaw ix-xandir. Orra kulħadd se jaqbel ma kienx hekk. Il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, il-kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien, illi kien Mifsud Bonnici, x'ismu. Carmenu Mifsud Bonnici kien kontra l-pluralizmu. Għalu mhux kontra l-pluralizmu, huwa favur ta' kwalità ċertu tip ta' pluralizmu. Għax hemm żewġ tipijiet ta' pluralizmu. Il-mikrofon. Hemm pluralizmu illi huwa pluralizmu kontenut. Per eżempju, jien naf per eżempju Russja. All right, għandhom pluralizmu jgħidu huma, okay? Ta' ideat, imma fl-aħħar min-naħar l-ideat ikunu rridu kollha jkunu strutturati fil-qafas tal-ideoloġija marxista-leninista. Għandek dak it-tip ta' pluralizmu contained within. U għandek tip ta' pluralizmu miftuħa. Fej, letteralment, kullħat jaħseb li jrid mod differenti, etc. U meta konna edin, waħda mill-affarijiet l-argumenti li kienet saret hija tip ta' pluralizmu li għandna bżonn huwa pluralizmu within the state structures. Hekk kien li għati argumenta, Carmenu Mifsud Bonnici dak iż-żmien, kien kontra illi vordiri ix-xandir jinfeta. And here, u hawnhekk għandna l-istess ħaġa. Vordiri hemm żewġ tipijiet ta' pluralizmu. Issa, pluralizmu wieħed iġib varjetà, imma jġib varjetà f'qafas wieħed. Allura għandek xi ħaġa omogena, u mbagħad għandek il-pluralizmu għaddej minn ġo fiha. Il-pluralizmu ieħor heterogenu, vordiri, hija pluralizmu li huwa miftuħ. Vordiri, issa, waħda mill-affarijiet li ġab l-illuminizmu propja, meta inti tibda titkellem fuq raġuni u tibda titkellem fuq dawn l-affarijiet, inti qed tistieden, illi ikollok it-tieni tip ta' pluralizmu kif fil-faġġara. Vordiri, u dik hija, vordiri jien kif naħseb jien huwa, fejn inti għandek inti hu vordiri s-soċjetajiet tradizzjonali illi għandna, vordiri per eżempju jien naf stati iżlamiċi, stati bħal ċina per eżempju affarijiet. Hemmhekk vordiri
M'għandekx heterogeneous vordiri system, għaliex? Għax għandek il-kontroll tal-istat. And that is the only way you can stop it. Naħseb li jekk inti tħalli l-bnedmin liberi, jibdaw jivvintaw joħorġu bidejat differenti, teoriji differenti, simmu mis se jaqblu ma' xulxin. L-importanza illum il-ġurnata mhux x'għandna nagħmlu biex ninaqdu, x'għandna nagħmlu bid-diverġenzi tagħna, kif nistgħu ngħixu flimkien bid-diverġenzi li għandna. And that is the fundamental political issue, partikolarment soċjetà multikulturali. Imma l-bioloġija tara wkoll fattur inti. Ifhem. Fis-sens ta' biex nkunu eterogeni. Tħobba wis il-bioloġija. Ħana għalek għalfej. Ħana għalek fis-sens li jiena per eżempju trabejt fl-istess xismu ma' uħti, jew fl-istess family setup ma' uħti. Culturally very similar, ġifiri aħna t-tnejt u l-idna missirna jpinġi, idur għanna bil-lustra li zare, ma nafx tiftakru ix il-missir jpinġi kollu zeba. Biexa, it-nej kellna very similar upbringing, liberal parents, eccetera. Jiena tħalt ħafna iktar inkwiet minn uħti, ħafna iktar inkwiet. Jiena l-iskola minn meta kont fil-kindergarten kien impossibli għal John Malli għalli poġġi bile uħti kollu xej minn mindu kienet fil-kindergarten sa' kem graduat, ġviri kienet fuq id-dean's list. Imma, uħti l-unika persona li insejħila boss. L-unika persona. She's amazing. The point is this, li jiena riċt motu, ħarċet mot ieħor. U perswas li l-bioloġija għandha ħafna xtaqsam magħha, ħana li għalfej. Għax l-impulsività bizmin, ma jena skoprejt li speċa bizmin tal-lim xini l-impulsività, ma John kien it-tip ta' bniedem jekk jaħseb li jisma għandu ġalfej poġġew jekk jisimak, bat iqum joħroġ il-barra u speċa l-lesson għaddejja u t-teacher mux għattifem għalfej da t-tifel speċa ma qabżitlu u tal-aqlem. Bizmin tal-lim xini l-impulsività u tal-lim li hemm proċess fija li meta taqbiż li tiġini l-idea u nagħmel l-idea. Mbagħad permezz tal-meditazzjoni skoprejt li dik il-parti tiegħi l-bioloġija, dik in-nuqqas ta' dopamin, forsi eċċess ta' testosteron, forsi eċċess ta' adrenalina li huma kollha fatturi bioloġiċi. Jiena nista' noħloq feedback loop bejn moħħi, il-hormones u neurotransmitters u ħloq dik ir-relazzjoni u biżmien anka blajnuna tal-farmaceutika ġifieri affarijiet bħal Ritalin li affettwaw id-dopaminergic system. Dik l-impulsività tejjeb ta' ħafna u b'konsegwenza sirt ħafna qas impulsiv u nidħol f'ħafna inqas trouble. Għalhekk jiena daqshekk kredenti fil-bioloġija. Kredenti wkoll fil-idea tan-narrattiva. Ġifieri jiena biex jiena wasalt li rrid inkun inqas impulsiv, rajt l-identità tiegħi x'inhi. Rajt, ma din hija l-identità ta' John. John huwa impulsiv u jidħol f'ħafna inkwiet. Mela, kif se nagħmlu jiena rrida dil-ħajja u ma rridx. Le, mela għandi bżonn identità ġdida, għandi bżonn naħseb fuq innifsi bħala bniedem li mhuwiex daqshekk impulsiv. Sewa. Imma għalija kienet żgur, ġifieri kunċert ta' manipulazzjoni bioloġika u manipulazzjoni ta' l-ideali, speċa biddilt l-ideali x'inhuma u bdejt nipproġetta lej ideal ġdid. Però għalija kienu tnejn. U anka kulturalment, ovvjament, ġifieri jiena biex fl-aħħar speċa fieqt mill-issues li kelli ta' drogi u hekk. X'ta kelli nitlaq minn Malta. Għalfej biex nbiddel kompletament il-kultura. Ġviri, jina narom li huma kollha parteċ, ġviri il-fat li naf kon ninżel fuq il-bastop u dik il-bastop tfakkarni titriggerja l-għallu kem ħadna kowku il-bastop, dajt nġibu gramma. Dik rrit n-neħja. Allora biex n-neħi dawk il-cues, dawk il-mental cues, battu tlaqt l-Ingilterra u bnejt identità ġdida. Verin meta ġejt lura mill-Ingilterra kont indejja
ras kullħat. Daqqa waħda ġon wasal lura u sar id-Dalai Lama li skuxa l-konfrontazzjoni kollha ħażina u sirt veġetarjan u kont. Jimxi bla sandli kollegi. Ma dik tippreċedi, dik tippreċedi. Le ma kontx trajt xeba minn daw l-bisi u daw il- Bojati jew. No, kelli waħda bajda u. Daw xejdu l-om daw l-bisi. Mux tal-hippies, bro, l-hippies approprijaw ruħom minnu. Tunika, jek ndur kullum kien bit-tunika, għad nisissa jek t-istedinni tiġ, għam ċans li ġiviri nfaċċa bit-tunika. Imma so, xet najt, ġiviri, jiena l-esperienza tijaj għalek daqsek, li jem dan iżwieġ bej il-biologija, l-kultura, l-ideali, l-narrativi. So on and John Ford. M'għandix problemi bi għadi. Assolutament m'għandix problemi. Jien naħseb li l-żball li nagħmlu ħafna drabi hija. L-affarijiet noħol u dikotomiji, jew waħda jew l-oħra. Mhux hekk, eżatt. U naħseb li tkun qed illimita fil-fatt l-odot tiegħek biex inti tasal għall-lan li tixtieq. Ma' min tittaċċetta. Mela, in your opinion, naħseb dan Robert Formosa u koll għedha l-abbandonatni. Who is subjectively the more in your opinion, who is subjectively the more content and peaceful? The person who barely reflects on their life but lives moving forward without introspection, or the one who lives with constant introspection, reflection and thought? Well, jiena naħseb illi lo ħaġa kulħadd irid isib il-metodu tiegħu kif jgħix. U diri ma naħsibx li hemm xi mudell ta' ħajja li partikolarment, iktar kuntenta minn xi tip ta' ħajja oħra, diri għad jagħmel il-kontentezza tiegħu whatever. U bażikament hawnhekk naħseb li l-problema hija li tipprova tara il-tipijiet differenti għax naħseb li xi ħaġa ir-risposta hija something in between. I mean jiena li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja pala bniedem, all right, hija self-fulfillment. Okay? Vordiri, għandika pala jien, vordiri, ma tfissirx għal self-fulfillment, vordiri ma tattix kas ħatti, or I mean, it's not that kind of self-fulfillment. Ma self-fulfillment, u peress li jien individu, u int individu, u dak individu, dik individu, I mean, il-mod kif nfittxu self-fulfillment tagħna, u kif nifmu self-fulfillment tagħna, u kif nakkwistaw dak li huwa self-fulfillment tagħna, huwa differenti u varja. Ma sibx li hemm xi mod partikolari li tajt li wieħed huwa aħjar mill-ieħor. Pereżempju jien naf hemm min li jħobb joqgħod dejjem id-dar. Ma tantx jħobb joħroġ. Hemm min irid isifer dejjem irid jitlaq u whatever. Vojdiri huma metodi differenti ta' self-fulfillment, metodi differenti kif tgħix, ma nasibx li waħda minnhom hija preferibbli mill-oħra. Pereżempju jiena pjuttost huwa bniedem minnix avventurus ħafna kontemplativ. L-unika area li jien avventurus naħseb fil-ħsieb. Il-kumplament, iktar, stay at home u daw l-affarijiet. Ta' mill-avventuri inward adventure. Memmek il-ħin kollu għaddejjin, moħħin kollu għaddej. Sipruħi f-situazzjoni. Ġili ġej f'punti però fej l-avventura tibda tuħu sfumaturi perikolużi? Ovvja, pero jiena nemmen ħafna li hemmhekk ma tiqafx, titkompli l-proċess trid tgħaddi minnu. Anki jekk huwa perikolus, trid tgħaddi minnu l-proċess. Għaw anki sibt li dak li għall-ewwel taħsbu perikolus jista' iktar quddiem. Għora darba tgħaddi minn dik il-prova, ikun aċċettabbli. U diri mhux dak kollu lider perikolus u ta' min jevitaħ bil-fors ikun eventwalment perikolus u ta' x'intaqqiet tgħaddi minn ġo vjaġġ illi bieħ issib illi fuq kollox dak il-periklu kien worthwhile, all right, u li sibt fl-aħħar kienet importanti. Mela, Ken, aħna għek naħseb l-esti. Yeah, pretty much. Kif ħassejtek li marret din it-taħdida? Fem, jena sibta interessanti ħafna, sibta challenging ħafna.
Naħseb illi kienet vordiri tajba, fis-sens illi kienet interactive, kif neħu gosjim, vordiri mux intamil pritka, jien namil pritka. Uħat mwet jisma liħor. Uħat mwet jatikas, vordiri kienet movimentata, I think very successful. Did you enjoy it? Yes, very much so. Thank you very much tal-istudentni. U dik mish vordiri xismu, ta' platitudni. Le, mish platitudni. Isma platitudni manda xiex taqsa ma platunu. Dik mish platitudni, dik it's meant. Sorry? It's not a platitude, it's meant. Yes, I understand. Listen, I was really looking forward to this conversation and u vera speċa laħqet l-aspettativi tiegħi kont l-ewwel filosfu fuq il-podcast tagħna. Kellna ta' uħud oħrajn li kellhom vena filosofika, ma nafx jekk rajtx il-podcast ta' Martin Ċirja vera nissuġġerihulek. Ovvjament it's through theological framework. Ma very compelling. U somma kelli ġen biex niltaqa' miegħek u nitkellmu u jkollna speċa naqra tal-input tiegħek. Għandi moħħi qed inħossu jisu ġifieri għadda mir-Ronik, minn jiftakar ir-Ronik, però kienet vera I feel very self-fulfilled. Good. All right, mela, qabel ma mmorru. L-ewwel semmejt il-ktib tal-poeżiji, ma bad semmejt ukoll li qed taħdem fuq novella jew ġa pubblika. Na, ngħidlek ktibt novel, mhux novella, romanz. Ifhem, jiena ktibtu bl-Ingliż, għax hekk naf nikteb jien bl-Ingliż, mhux għax għandi xi disprezz għall-Malti da altru. Vordiri nirrispetta l-Malti ħafna u anki l-xogħol ta' awturi ħbib tiegħi Maltin vordiri. Le, nexxi l-insib publisher għalih New York. U jismu? In a very competitive market. Jismu Kay, the letter writer. Book one, għax it's a trilogy. Book one, Feliz. Basikament, to provide experiment with what I call a biographical novel. Vedi kif hemm historical novel għandek biographical novel. Jiena very much deep into Kafka. Franz Kafka. I like his work. I've read a lot of his work. I read everything ta' Kafka li sibt fordiri. And I tried to fictionalize it. I made that kind of, vordiri, it's part biographical, part fictional, vordiri, ħafna mit-ċirkostanzi li kien fihom, vordiri dak inventajtom jien in the novel. Imma battu lil 3 publishers, wieħed l-Amerika, vordiri, Austin Macaulay, liħor 2 oħra l-Ingilterra. U 3 kelli acceptance minn għandhom, imma bat meta rajt is-setup ta' Austin Macaulay, is-serjetà tagħhom. Xina mdorri nipublika, I mean academic books tiegħi, nipublika ma' Routledge, you know, ma' big publishers. Meta vordiri batta xejja, they took it. Għadni kem fermajti kontratt il-ġimma li għaddit, u we're on a route. Vordiri, I hope li kollu it would be circulated, you know, well circulated. Ma nafx, nispera li jkun suċċess. Blit ponta lejk, tiftakar batlek dak l-audiobook ta' Kafka, ta' dak il-tifel li Istanbul jkun inset. Mux tifel raġel kienna. Ikun it-tifel ta' għax kun għadu joqot mal-ġenituri. Yes, u moħtu. U moħtu. The metamorphosis. The metamorphosis, kem israf moħħi fil-sens tifel, li immaġinajtu hekk. Kafka u incredible. Giovanili bħal dak il- Le, kien għadu zaħir meta kitiba. Le, mux Kafka, il-protagonist. Le, fil-fat huwa traveling salesman. Illi bil-flus tiegħu li jaqlaw kienet iżomm il-familja. Fil-kumdità jgħix. Immaġinajtu hekk tifel ta' xi 18 sena. Qabel ma kitiba dik kien għadu kemm kellu ġlieda moħħtu. Iż-żajra li kienet il-preferita tiegħu. Li vordiri kien qiegħed iħallsilha jgħinha għax hu kien diġà jaħdem, kien qed jgħinha vordiri biex tagħmel karriera fl-agrikoltura u x'naf jien. Kafka huwa inkredibbli. L-immaġinazzjoni kienet vera xi ħaġa. 140 sena ta' 1924 u x-xogħol li ħalla The Trial
The Castle, kiteb 3 novels. Lebda wieħed minnhom ma ġie publikat f'ħajtu. Din hija tema prevalenti daw il-ħassieba li jkunu taw ħafna lid-dinja ikollhom ħajja naqra marradija, tipo Nietzsche bata l-istess. Anki Rousseau kellu ħafna problemi, anki psikoloġiċi kellu Rousseau. Jien immaġna meta taħseb daqshekk biex jienu kol ma ħseb daqshekk jaqbadni breakdown kultant meta noqgħod nikkontempla ħseb wara dak il-ħsieb monumentali. Jiena vurdiri sibt ħaġa oħra li jiġri li nkun rieqed u nkun qed nikteb. Vurdiri waqt li rieqed qiegħed naħseb li qed nikteb. U letteralment qiegħed nikteb xi ktieb ta' vurdiri jew nkella niżviluppa xi argument. Vordiri, I really am engaged with it. Vordiri moħħi ma qatt ma jaqaf jaħdem. It's very tiring that. Yes, it is. Dak qed naqra tiegħek. Democracy Without Confession ma' John Baldacchino. I think that's an important book. Vera, dak vera nirrakkomanda. On politics. Sorry? Vera nirrakkomanda dak il-ktieb. Għax huwa back and forth bejnek u John jidhirli fil-late 2012 u ġek. Illum kritiku tiegħu għax naħseb l-interventi kienu twal wisq. Vordiri, it's not, there is not enough interaction. Vordiri nikteb biċċa u jikteb biċċa, ma imisna kedna regola illi il-xismu tagħna jkunu iqsar. Il-contributions tagħna biex, ikun iktar mexxej il-ktieb. Kun qasirek bħal dal-podcast. All right. Mela, fantastic. Really great having you over. Thank you. Grazzi immensament tal-li għaddejt. Nixtieq nirringrazzja ovvjament l-patroni tagħna li għamlu dan kollu possibbli. Xaħna komunità li tgħinha b'mod finanzjarju anka b'mod ta' inkoraġġament fil-verità. Ukoll jtuna ħafna mill-idejat. U insomma, grazzi. Patreon.com/Ġomma li jek tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità, għal minnu diġà parti. Grazzi, immensament grazzi, vera napprezza. Ħajru kol li Derek Meets, Stretta, ħajr il-Maple, Garmin, PM Hobby, grazzi l-Cabs, Credit Info kif ukoll l-Kutriko. Da kollox minn ħati għaj, għaddiħla mela. Mela, tlaqna?